nofsinhar u l-ħamis fis-sitta flaxija. Mill-kulleġġ, program fejn itkellmu nesploraw xi qed jiġri fil-Junior College, imma anke nisimgħu stejjer u taħdidiet fuq temi li joqtu l-istudenti tagħna. Insiru nafu naqra aktar fuq il-membri differenti ta' din il-komunità u dak kollu li jkun għaddej. Inaqdu miegħi Roberto. U miegħi Suzan. It-tnejn fit-tlieta b'repetizzjoni l-ġimgħa fis-siegħa u nofs. Fuq Campus FM 103.7. Campus FM u Dipartiment tal-Politika Pubblika jippreżentaw Agora. Il-programm li matulu niddiskutu temi soċjali u politiċi. Imexxi d-diskussjoni Dr. Mario Thomas Vassallo. L-għadu għattajba li l-kom is-semmija ta' Campus FM l-lum u għattini jum ta' raba xar ta' sena 2 ta' april il-ġurnata il-liminawn u sija oħra Malta tilqa l-dusija tiegħu il-Papa Franġisku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Aħna se nkunu qegħdin nittrattaw iż-żjara tal-Papa fit-tieni sija tal-programm tal-lum jiġifieri bejn l-10 u l-11 ta' filgħodu. Però fl-ewwel parti tal-programm tagħna illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-riżultat tal-elezzjoni u dak li qed jurina s-sinjali li qed jurina dwar kif qed tiżvolġi s-soċjetà u l-politika f'Malta. Jiena Mario Thomas Vassallo inselmilkom u bipjaċir miegħi għandi żewġ kelliema illi żgur illi intkom familjari kemm maħwiċċhom ukoll ma' leħinhom. Qed nirreferi Alex Farrugia li għal-bosta snin kien assoċjat fil-qasam tal-ġurnalizmu u kittieb storiku anke lettur u l-Dr. Michael Briguglio li huwa soċjologu u lettur hawnhekk fuq il-campus ta' l-Università. Infakkarkom li intkom tistgħu tagħmlu kuntatt magħna fuq 234-08-928 dak huwa n-numru tat-telefon 2-340-8928 jew inkella b'messaġġi permezz ta' WhatsApp fuq 773-4-1037. Ekku, ġimgħa wara l-elezzjoni. Alex, Michael, kieku jkollkom titfaw idejkom fuq il-polz tal-poplu. X'wera wera li huwa polz għajjien, wera li huwa polz li it-taħbit tiegħu qed jinbidel, wera li huwa polz li huwa maġġel. X'tip ta' polz esebixxa r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali? Jien naħseb, qabel xejn, grazzi tal-istedina u nsellem l-issemmija kollha ta' Campus FM. Jien naħseb ir-riżultat tal-elezzjoni ma kienx sorpriża xej, kien il-distak bej il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista ilu hemm għall-bosta snin wieħed jista' jara pratikament l-elezzjonijiet kollha mill-2009 il quddiem u s-servejs ukoll, s-servejs xjentifiċi qed nirreferi, x'inhu huma servejs xjentifiċi biex nagħti eżempji dak ta' Vince Marmara, dak li jagħmlu l-Malta Today, it-Times ukoll jagħmlu servejs xjentifiċi
U mbagħad ma nafx hekk hemm surveys li jagħmluhom il-partit. Survey xjentifiku jistrieħ fuq l-għażla tal-kampjun essenzjalment. Kemm il-kampjun ikun rappreżentattiv tal-qija tal-popolazzjoni. Mela, is-surveys ġew ippruvati korretti essenzjalment. Imma il-riżultat fih innifsu jikxef veritajiet li lin mid-differenza bejn iż-żewġ partiti f'dak li huwa ammont ta' voti mhux hekk? Iva, ovvjament, ikun hemm dinamiċi li ikun hemm sitwazzjonijiet li kienu preżenti f'dawn l-aħħar snin, pereżempju, ma kinux preżenti fis-snin ta' qabel biex il-pandemija, pereżempju. Dik kienet sitwazzjoni illi jiena naħseb illi il-Gvern Laburista mexa relattivament tajjeb u naħseb ħafna nies ekrawha għax ħafna nies żammew xogħolhom minkejja li kien hemm skossi ekonomiċi. Kek tqabbilhom ma' pajjiżi oħrajn ma kinux daqshekk kbar, eċetera, eċetera. Fil-Partit Nazzjonalista. Anke mill-att tas-saħħa u mill-att mediku. Minn hara ebda dubju, jiġifieri aħna wieħed mill-iktar pajjiżi li ġejna vvaċċinati, eċetera, eċetera. Minn naħa l-oħra fil-Partit Nazzjonalista, u din hija xi ħaġa li jiena rajta bajnejja stess, kellek dak li jiena veru żgħid kelma naqra goffa, però rajt qatt ta' kannibaliżmu fil-Partit Nazzjonalista f'nofs il-leġislatura meta grupp fazzjoni tal-Partit Nazzjonalista id-deċidiet illi il-kap li kien demokratikament elett mill-membri Adrian Delija, sandu minnu hobbu, mhux kulħadd huwa fan ta' Adrian Delija, per għandu s-segwaċi tiegħu, Adrian Delija ma kienx parti minn din il-fazzjoni u il-fazzjoni mill-ewwel ġurnata li ġi elett Adrian Delija u dejt ngħidha bl-ikbar responsabilità u anke għax jiena kont preżenti dawn l-affarijiet rajthom bajnejja mill-ewwel ġurnata raw kif jagħmlu biex l-Adrian Delija jippruvaw jeliminawh mix-xena. Qabel indaħħal l-Alex propju inti qed hawnhekk Michael, propju minħabba dak il-post li inti xxerjajt fuq Facebook għax jiena kont wieħed minn dak li qrajtu. Allura inti sfajt mittiekel minn dak li kielu n-nies? Iva. Jiena nista' ngħidlek issa mhux qed ngħid li dinja l ikun raġuni għalfejn il-Labour rebaħ b'mod daqshekk kbir, però żgur li kien hemm numru sostanzjali ta' nazzjonalisti li jew ma ħarġux jivvutaw. Ridu jipattu l-partit tagħhom. Jew ma ħarġux jivvutaw, jew ma vvutawx lil dawk li jissejħu lilhom infushom bħala l-Blue Heroes, jew kellha saħansitra vvutaw Labour. Jiġifieri Alex, meta tara din id-dinamika li Michael mhux qed jitkellem dwarha għax studja jew inkella għax osserva. Jew inkella għax għamix it-tibta riċerka fuqa, imma qed jitkellem minn din l-inkwadratura għax għexa. Kien jimmejli ta' jiena niftakru nhar ta' Siffi Lodu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista, mhux hekk kellek il-programm ta' Siffi Lodu. U kienu jisimgħu kien nies. Alex, allura il-Partit Laburista kiber għax kien il-Partit Nazzjonalista? Mela, ħaġa grazzi ħafna tal-istedina, tonħbiċi ħafna li qiegħed hawnhekk magħkom. Ħadd nibdew hekk, il-Partit Laburista ma kibirx, il-Partit Laburista x'kien. Jiġifieri llum meta qed nitkellem fuq il-Partit Laburista rridu nqisu illi jidher ċar illi parti mis-suċċess tal-Partit Laburista huwa dak il-komponent nazzjonalista li rnexxielu jieħu u jġor miegħu. Imma fil-waqt li dan il-komponent qiegħed joħroġ jidħol ġol l-partit, jidher li hemm komponent ieħor li qed joħroġ. U jiena minn dak li nħoss minn diskussjonijiet li jkolli ma' nies li huma ġol l-partit jew ħossuhom li huma ġol l-partit, mhux neċessarjament fl-istrutturi interni tiegħu, ma jħossu li that's where they belong, that's the tradition they come from. Iħossuhom li llum huma alienati, li llum qegħdin barra. Iġifieri hemm din ix-shift ta' komponent li dieħel u komponent ieħor li ħireġ. Il-komponent li dieħel huwa ġeneralment upper middle class. Liberali. Iva u le. Imma huwa komponent middle class professjonista ħafna drabi u dak li qed joħroġ fil-verità huwa dak l-element li kien iktar soċjalista, iktar working class at grassroots level. Jiġifieri għandek dak. Jiena naħseb ukoll li ovvjament dak li għandek. Jiġifieri dawn in-nies illi qed iħossuhom forsi ma ħarġux imma forsi huma differenti u anke ma tafawx il-vot tagħhom. Hija kwistjoni ideoloġika, ġifiri qed jaraw li l-partit tagħhom suppost
miżruħ fis-Soċjal Demokratiku m'għadux il-partit illi trabbew fih. Hekk qed tgħid? Hemm dak l-element. Jew għax nies li għax wieduhom xi ħaġa u ma ngħidewx. Ħanajlek, meta ti tgħid li l-Partit Laburista tilef 8,000 vot, ma jistax ikollok 8,000 ruħ illi sempliċement baqgħu, mhux ħanejlek emigraw, daw baqgħu ma ħarġux. Tajjeb. Kolla rridu xi ħaġa. That is a kif taqba' tgħid, hija stampa mhix assolutament mhix korretta tar-realtà. Ħafna drabi, din stampa korretta tar-realtà hija illi għandek nies illi jħossu l-partit they are no longer welcome fih, illi m'għandhomx iktar sej fih. U fl-istess ħin ukoll iħossu illi dak illi kienu jemnu fih, dak li kienu jħarsu li l-partit tagħhom. Għalieħ, mux qiegħed hemmhekk, jiġifieri. Jiena ċert li ċerta dożi qawwijin ta' korruzzjoni bejdu ċerti nies, speċjalment nies li militaw fil-Partit Laburista biex ikun fi żminijiet meta l-Partit Laburista kien fl-Oppożizzjoni għaliex jemmnu li bil-Partit Laburista ħajkun hemm gvern differenti, tmexxija differenti iktar nadifa minn dik li kien hemm qabel. Jiġifieri ħadd ma jista' jgħid li fi żmien nazzjonalisti ma kienx hemm korruzzjoni, żgur li kien hemm u kienet evidenti. Imma meta nbidel il-gvern dawn in-nies li ħadmu militaw f'dawk iż-żminijiet meta l-Partit Laburista kien fl-Oppożizzjoni kienu qed jaħsbu li ħajkun hemm ħajbdlu l-paġna. Ħadd tibda l-paġna. Tinsiex li l-kultura, speċjalment fis-snin ta' Alfred Sant fit-tmexxija kienet it-trasparenza li toħloq strutturi politiċi illi jkunu li jiggarantixxu iktar l-ekwità fis-soċjetà. Battalja kontra l-ħbib tal-ħbib, jina niftakar. Eżattament. Jina niftakar li l-Alfred Sant. U l-baronijiet. Il-baronijiet, niftakar li l-Alfred Sant jifirma dokument qoddim San Juan, il-katedral ta' San Juan, li biħ fil-gvern ikun hemm il-governanza tajba. Minn klim Alex jider li elementi ideoloġiċi fin-nies, ġifiri x'jistennew lill-partit ikun u għal xiex huwa mwaqqaf, għatem zerrija f'moħħ in-nies għad hemm preżenza ideoloġika, ġifieri l-ideoloġija tal-partiti mietet jew ma mietitx, Michael? L-ideoloġija hemm mieda, però mhijiex l-uniku fattur. Kieku l-ideoloġija hija l-uniku fattur, kieku minn pereżempju iktar għalih importanti l-ambjent jivvota alternattiva, minn iktar għalih importanti li nissalvagwardjaw il-valuri tradizjonali vvota l-Partit Popolari, eċċetera. Jew labba. L-Partit iż-żgħar huma l-iktar partiti ideoloġiċi biex ngħidu hekk, però niddejjaq ngħidha x'ina nixtieq li jkun hemm iktar partiti fil-Parlament, però kollha marru ħażin, jiġifieri vera Arnold Cassola ġab numru ta' voti, imma dawn huma tant huma perċentaġġi żgħar. Li anke l-medja mhux qed tagħti stampa ċara, il-perċentaġġi ħadd mill-partiti żgħar u qed ngħidha bl-ikbar rispett bħala persuna li kont nimmili ta' f'Partit Żgħir u naf sagrifiċċju tagħmel f'Partit Żgħir, ma il-voti li ġabu huma negligible, laqasem farka ċans li xi ħadd minnhom jiġi elett. Jiġifieri irdu mpoġġu kollox perspettiva, kieku l-ideoloġija l-iktar ħaġa importanti, kieku l-Partit Żgħar jisparaw il fuq. Issa jien mhux qed ngħid li mhijiex importanti, naqbel perfettament ma dak li qal Alex. Hemm ħafna raġunijiet għalfejn pereżempju minn ma jivvotax, hemm elementi għaxatti, hemm minn ma joħroġ jivvota. Ikun irid juri li ma vvotax għax ikun irid jinqeda hemm minnu hekk, però kif qal Alex għall-erst kulħadd huwa hekk, però hemm jien naf nies li anke stqarrew pubblikament li ma vvotawx Labour pereżempju ħabba l-ideoloġija. Għax madux xellugi per skont il-ġita. Pero mbagħad għandek raġunijiet oħrajn. Hemm oħrajn li qalu smajt iktar minn persuna waħda li ma jridux jivvutaw biex ma jkomplix jikber id-distak bejn il-Labour u n-Nazzjonalisti. Kien hemm minn ivvota hekk. Kien hemm minn forsi ma qabilx ma' ċertu policies, pereżempju l-kwistjoni tal-COVID. Għajmet ċertu kontroversja u koll, sa vero aħna l-iktar pajis vaccinat, eccetera, eccetera, pero kellek elementi tal-poplu illi ma qabilx. U fil-Partit Nazzjonalista iktar mill-ideoloġika iktar fazzjonali nara. Ma taħsibx li inti għandek il-kwistjoni illi fil-Partit Nazzjonalista għandek il-kor
li għadu imħawel fit-talim soċjali tal-Knisja, anka f'dak li għandu x'jaqsam ma' deċiżjonijiet morali fuq ċertu dritti ċivili, etc. Mentri għandek imbagħad faxxa oħra ta' nies fi ħdejn il-partit li jippruvaw imorru lil-lin, però ma jistgħux. Iva, ma mhumiex organizzati hekk, il-fazzjonijiet organizzati son klikek. Jiġifieri, ara, fil-Partit Nazzjonista il-diskors popolari huwa li għandek il-fazzjoni Simon Busuttil u l-fazzjoni Adrian D'Elia. Issa, fil-fazzjoni Simon Busuttil hemm nies li huma liberali ħafna. Ġifieri anke l-mek ċar, ġifieri din id-diviżjoni mhix diviżjoni definita mill-wan, mill-wan TV, ġifiri veru edem. Issa xa missa ma nafx, għax jina ma kont jina wara l-elezzjonijiet tal-2019 ma bqajt attiv. Però sa l-elezzjonijiet tal-2019, zgur li kienem dawn iż-żewġ kienem il-fazzjoni ta' kap elet demokratikament. Illi l-ikbar sfida li kellu kien kitiba tajjeb ħafna il-kollega Clyde Puli li kien segretarju ġenerali li qal li l-ikbar sfida li kellu Adrian D'Elia kienet firefighting ma' nies tiegħu stess, nies ta' fazzjoni oħra illi mill-ewwel ġurnata jiena rajthom bajnejja minn qabel u kont naħdem magħhom ħafna minn dawn in-nies għax jiena kont attiv f'numru ta' qdiet. L-ikbar interess li kellhom kien illi jtajru l Adrian D'Elia fin-nofs. Tant kellhom dal-interess li saħan sitra fl-elezzjonijiet Ewropew kien hemm numru sostanzjali ta' votanti nazzjonalisti illi ma votawx lill-kandidati kollha għax kellhom direttiva minn ċertu nies li jivvotaw żewġ kandidati u hemm. Jew saħan sitra kellhom direttiva jivvotaw partit ieħor. Issa, jew li ma joħorġux jivvotaw. Dik il-fazzjoni hemm kienet u jiena naħseb hemm għadha. Issa ovvjament hija l-fazzjoni dominanti fil-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg telha b'mod demokratiku, jiġifieri trid jgħidha wkoll, għax kien hemm elezzjoni demokratika fejn telha Bernard Gregg, però żgur li hemm dawn il-fazzjonijiet, mhumiex fazzjonijiet ideoloġiċi, għax kemm fil-grupp li jappoġġa l-Adrian D'Elia għandek nies li huma iktar konservattivi u nies li huma iktar liberali. U anka fil-grupp li jappoġġa l-Bernard Gregg. Għandek nies li stqarew pubblikament li huma favur l-Ewropa. Mela x'inhi l-problema? Il-problema kienx ta' personalitajiet kbar, jiġifieri nuqqas tgħumilta. Il-politika wieħed jidħol għal ħafna raġunijiet, ovvjament wieħed jidħol biex jagħti servizz, però wieħed jidħol għax jemmen xi ħaġa, wieħed għax għandu ċertu interessi ekonomiċi, ieħor għax għandu interessi oħrajn. Hemm ċertu networks politiċi illi ilhom jeżistu fil-soċjetà Maltija fiż-żewġ partiti, jiġifieri. Issa il-fazzjoni illi wieħed kien isejħel għall-fazzjoni Simon Busuttil, voglia mhuwiex hemm għandi rispett kbir li Simon Busuttil, hija magħmula minn grupp ta' nies illi daw kombinazzjoni kollha kienu kontra Adrian D'Elia. Issa għalfej, wieħed l-aħjar, issa sirilhom, però żgur mhux fuq raġunijiet ideoloġiċi. Jiena il-gut feeling tiegħi huwa illi għax ma kienx magħżul minnhom. Ma nafx għandek x'interpretazzjoni differenti għalek. Jiena naħseb illi issa jekk inħarsu ftit iktar il-barra kif l-elettorat qed iħares lejn il-Partit Nazzjonalista. Naħseb illi hemm żewġ affarijiet illi jispikkaw. Ġifieri apparti ġifieri din kwistjoni ta' dal ħafna ġlied intern, li kull meta inti għandek partit illi għandu ħafna ġlied intern, ibqa' ċert li mhux se jkun elett. Ġifieri ħadd mhu ħajafda partit imkisser minn ġewwa. Ġifieri da jekk naqbdu l-aħħar żminijiet tal-Frezzant, ġifieri dik sakemm wasalna l-elezzjoni tal-2008, tant kien hemm min fighting, tant kien hemm kanuni miftuħin kontra xulxin illi ovvjament il-poplu mhux se jeleġġi partitek minkejja li kien imxebba bil-gvern li kellu. Ġifieri hemm dak l-element. Imma għandek elementi ieħor huwa illi dawn in-nies li sejħulhom infushom jew sejħulhom bħala l-Blue Heroes, l-element ta' negattività u l-element ta' kampanja elettorali tul il-ħames snin kollha tal-leġislatura li għaddiet, kompla ibiet jiena nħoss kemm sezzjoni tal-popolazzjoni li anke tarhom biss fuq it-television dan nies tħoss ċerta repulsion, ċerta kemm għal-mod kif jikkomunikaw, kemm għal-mod salvaġġ tagħhom kif jidħlu anke fuq in-nies. Ma Bernard ma kienx hekk in-narrattiva ta' Bernard Gregg ma kienx. Jien ngħidlek in-narrattiva ta' Bernard Gregg illum li għaddiet l-elezzjoni għandhom ma nafuwix. Ġifieri tant dawn in-nies kienu dominanti u fil-fatt l-elettorat ikkastighom. Ġifieri anke l-elettorat nazzjonalista qed tgħu messaġġ ċar li jisma'
too much is too much. Ma nistawx nagħmlu, ma tistax inti tibni narrattiva ta' partit li hija kollha mibnija fuq l-odju tal-għadu. Ma tistax taħdem hekk. Imbagħad hemm fattur ieħor li jħoss li huwa l-ikbar problema li għandu l-Partit Nazzjonista bħalissa. Kull partit meta jiġbor madwaru massa ta' support dejjem hemm din l-idea ta' di biga idea. Jiġifieri jekk imorru lura 76. Meta minn toftela fi 76, il-biga idea tiegħu kienet li joħloq il-middle class. Li f'pajjiżna ma kienx tiżisti fi snin qabel is-snin 70. Jiġifieri kellek diverġenza kbira bejn min jiflaq ħafna min ma jiflaqx. Is-suċċess ta' minn toft kien illi fi snin 70 ħoloq il-middle class mifruxa. Edi fena kadami. L-idea kbira tiegħu kienet illi dawk l-aspirazzjonijiet li kellha dik il-middle class illi issa minn tof ma kienx qed jifhem illi dik il-middle class li hu stess ħoloq għandu aspirazzjoni differenti ta' meta kienu għadhom proletarji bin-nuqqasijiet kollha li kellhom, qed ifhem kadam immela dak il-vojt. Issa Joseph Muscat l-idea kbira tiegħu kienet illi noħolqu dal-moviment. Jiġifieri qabad pockets differenti ta' nies illi għandhom bżonnijiet differenti għadhom flimkien u sejħilhom moviment. Tajjeb. Issa illum għandek il-Partit Nazzjonalista illi they need a big idea. Għaliex il-big idea ta' Joseph Muscat kienet ta' Pete Wiesa. Ma taħsibx li l-big idea li għandhom bżonn huwa li l-partit jibqa' esistenti, ġifi, din għandhom ġlida l-ezistenza. Dika, jiena ma nemminx li l-Partit Nazzjonalista għandu diffikulta li jibqa' jeżisti, ħajibqa' jeżisti, ġifi, n-numri li għandhom mhumiex żgħar. Allura ma hemmx riskju li l-partit jinqasam, issa nduru ta' fuq il-Partit Laburista biex ma jaħsbux lin-nies li qegħdin nagħmlu post-mortem tal-anke għax, skużani Michael, din l-idea tal-big idea. Ma ninsewx illi il-Partit Laburista tal-lum għadu qed jirkeb fuq il-big idea tal-moviment, imma dawn il-pockets ta' nies kif ħajjieħdu dak il-ju tagħhom, jekk pereżempju naqbdu l-komunità LGBTIQ. Once li ħadu drittijiet tagħhom, dawn m'għadhomx parti mill-moviment, għax issa l-deċiżjonijiet tagħhom mhux se jieħdu iktar fuq dawk l-interessi ma ħajbdu l-interessi tagħhom. Hemm riskju li l-Partit Nazzjonalista jinqasam? Jien ma naħsibx li hemm, jiġifieri. Għal darbohra jena dejjem nagħmel dal-appell u li niktab ħafna dwaru illi dak li naqraw fuq il-medja. Bir-rispett kollu lejn il-ġurnalisti, jien għandi ħafna ġurnalisti ħbieb, għallimt ħafna ġurnalisti, però kull medja f'kull pajjiż dejjem ikoll elementi sensazzjonali. Dax jikteb xi ħadd qiegħed nagħmlu partit ieħor, ma tfisser xejn. Kieku hija daqshekk attraenti din l-idea, kieku n-nies li kienu kieku żewġ fazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista, kieku jagħmlu partit differenti, jafu li ma jaqbilhomx għax ma jitilgħux. It's as simple as that. Il-Partit Nazzjonalista minn kelli tilef b'mod kbir u ilu distakkat mill-Labour mill-2009, xorta jirrepreżenta numru sostanzjali ta' nies, jiġifieri ejja nkunu ċari. Biex għax numru importanti, hemm dik tiegħi il logic of numbers. Kien hemm ħabib tiegħi nirrispetta ħafna, jiġifieri ngħidlu proset, Arnold Cassola qal jiena ħankun l-oppożizzjoni tal-pajjiż għal xi ħaġa hekk. Good luck. Arnold Cassola irrepreżenta tmimmit vot f'distret, which is very good, u ma nafx kemm f'distret ieħor, which is very good, blebda ċans li jiġilet. Il-Partit Nazzjonalista l-oppożizzjoni jirrepreżenta għexieren ta' eluf ta' nies minn distretti differenti, jiġifieri 100 ma nafx kemm eżatt 140,000 insejt kemm ġab eżatt bħala numru. Jiġifieri n-numri wieħed irid jarhom, jiġifieri minkejja li l-Partit Laburista għandu distakk enormi fuq il-PN, il-PN xorta qed jirrepreżenta iktar minn 40% tal-poplu Malti. U allura dika taħseb li iżomm hija kollha biżejjed biex dak li jkun ma javventurax ruħu li jmur għar-rasu. Mhux hekk tant hemm fatturi li ma jaqbillekx tmur għar-rasek imma ma partit. Anka. Però tista' tmur għar-rasek imbagħad tagħmel koalizzjoni. Tista' fil-fatt fl-2017. Ġermanja mhux hekk qegħdin pereżempju. Imma tit tara sistema elettorali. Ara l-aħjar mod biex partit żgħir jiġi elett fil-Parlament, jien naħseb l-uniku mod fil-fatt biex jiġi elett fil-Parlament. Huwa biex jagħmel kif għamel il-PD fl-2017 meta kien hemm dik il-forza nazzjonali bejn il-PN u l-PD u l-PD ġabu żewġ siġġijiet. Issa sfortunatament, jew fortunatament, iż-żewġ kandidati eletti tal-PD li kienu Godfrey Farrugia u Marlene Farrugia,
kienu fost dawk li maċċettawx li Adrian Deli jajsir kap tal-PN minn kelli kien GL Democratic Man, u daw qabdu għalu aħna maħannix parti iktar mill-koalizzjoni u naħseb hemmhekk tafgħu il-politika tat-tielet partiti ħafna snin lura. Nerġa' ngħid, ma marrux ħażin ħafna l-partiti żgħar, però irridu nkunu, irridu naraw n-numri, m'hemm l-ebda numru li jindika li partit żgħir għandu ċans jiġieled. U biex ngħidu wkoll anke fl-elezzjonijiet Ewropej. Jiġifieri fl-elezzjonijiet Ewropej fejn f'pajjiżi oħrajn il-partiti li mhumiex daqshekk tal-mainstream imorru tajjeb ħafna u jiġu eletti u ġieli saħansitra jerbħu. F'Malta wkoll l-iktar partit li mar tajjeb fl-elezzjonijiet Ewropej tal-2019 kien l-Imperium Ewropa. Li wkoll xorta ma ġabx ħafna numri, ma kellu l-ebda ċans li jiġi elett, kien il-bot ħafna li jiġi elett. Jiġifieri jiena l-appell tiegħi huwa li meta naraw aħbarijiet sensazzjonali u dak li sem u li sem lieħor u dak ħajamel partit u l-ieħor ħajamel hekk u l-ieħor qal li ħanamlu partit liberal, irridu nkunu naqra saqajna mal-art u naraw dik li fis-soċjoloġija insejħula the logic of numbers. In-numri ma tistax tmerihom, jiġifieri ma tistax tmeri l-fatt li l-Partit Laburista għandu distak enormi fuq il-Partit Nazzjonalista. In-numri ma tistax tista' tmeri li l-uniku oppożizzjoni numerika li teżisti f'dan il-pajjiż huwa l-Partit Nazzjonalista. Naqbel miegħek, in-numri ma tistax tmerihom imma tista' tinterpretahom b'mod differenti. Alex, in-numri ma tistax tmerihom bħalma ma tistax tmeri li din hija l-ewwel darba fl-istorja mill-sittinijiet law li l-numru ta' votanti ma qabbis id-90 fil-mija. Jiġifieri għadna xorta brata ta' votazzjoni għolja estremament ħafna għolja qabla ma' pajjiżi oħrajn. Però xejra hemm qiegħda, ġifieri x'qed jiġri mill-att ta' soċjetà f'Malta vis-à-vis il-partiti. L-ewwel ħaġa ħad nibdew hekk, jidher ċar u din deret l-iktar l-ewwel ma bdiet tidher l-iktar mod ċar kien fl-2013 meta il-Partit Laburista dak iż-żmien ta' Joseph Muscat rebaħ b'dik il-maġġoranza. Illi il-fidi fil-partit ma baħħaġ daqstant daqstant solida. Ġifieri hemmhekk kienet l-ewwel darba li rajna b'mod ċar illi isma' in-nies kapaċi jibdlu il-ħsibijiet tagħhom, kapaċi jibdlu anke l-alleanzi tagħhom, kapaċi jibdlu anke l-fidi tagħhom. L-elezzjoni ta' din is-sena jiena nqisha li hija rebħa l-elettorat. Għaliex qabel dejjem kien ikollok numru ta' nies li jastienhom il-vota li xi raġuni oħra. Imma din id-darba, meta inti tara n-numri, ħanibqgħu nitkellmu fuq the logic of numbers, inti għandek kwart tal-working population ta' Malta illi jew ma vvutax, jew inkella ma ħasret il-vot, jew b'xi mod uriet protesta bil-vot tagħha. Tajjeb. U jidher ċar allura fejn hemmhekk in-nies qed jgħidu isma' hawnhekk m'hux tażel. Aħna l-ewwel bdejna nitkellmu ħafna fuq l-ideoloġiji. L-ideoloġiji fil-waqt illi qegħdin hemm fil-partiti, imma they are also very mixed. Tajjeb, ġifieri, ma tistax tgħid l-ideoloġija tal-Partit Laburista hija din. Le, għaliex għandek nies li għandhom ideoloġija opposti. Biss għandek nies li qabel kienu jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista b'valuri nazzjonalisti, tajjeb, illi llum qegħdin fil-Partit Laburista jħossuhom home. Ħafna tant li qegħdin fuq il-medja tal-Partit Laburista jew saħansitru ma' deputati tal-Partit jew kienu deputati tal-Partit Laburista. Ġifieri l-ideoloġija mhijiex il-fattur ewlieni li qed jaqgħad daw il-partiti. Llum iż-żewġ partiti huma koalizzjoni. Mela x'jaqgħad l-istedin għall-poter? Ifimni, l-istedin għall-poter hija dejjem importanti. Ġifieri ma jeżisti l-ebda partit politiku li m'għandux fl-aħħar mill-aħħar l-ambizzjoni tiegħu li hija l-poter. Għaliex? Għaliex f'soċjetà biex tbiddel xi ħaġa qed ikollok il-poter. Ġifieri jekk int m'għandekx il-poter, fl-aħħar mill-aħħar ma tista' tbiddel xejn. Ġejjina nista' noqgħod neqret waħdi kemm irid imma. Infakkarkom li qegħdin tisimgħu Campus FM miegħi Mario Thomas Vassallo illum għandi miegħi fl-istudio lil Alex Farrugia u lil Michael Briguglio. Qegħdin niddiskutu l-elezzjoni ġenerali illum li ninsabu ġimgħa wara illi saret. Il-futur tal-ADPT, Michael, inti kien hemm żmien ukoll li kont immilita fih, in-numru għalkemm baqa' insignifikanti, però l-ADPT żied in-numru tiegħu u x'hekk in-numru ta' voti. Ħdej l-aħħar elezzjoni fejn kien naqqas drastikament. Jekk tqabbel l-ADPD
issa ma l-2013 l-insertajt konċer persinien jġmuġ għal jekket najd, amma emmek liktar li ġab voti, meta ġab 500 vot. Ekku, ġifiri, inti ħdimt. Pero martajja pa ġab iktar minn kwota, ġifiri emmek fil-waqt li fl-axar elezzjoni tal-2017 lejdi ma tantx marret tajjeb, issa ġabet iktar voti u ġabet iktar minn kwota, jiġri kieku għandha iktar voti minn dik li hija kwota ta' siġġu biex ngħidu hekk. Però s-siġġijiet kif nafu f'Malta huma distributi skont id-distrett, allura il-kwota nazzjonali ma toċ. U fil-fatt għalhekk lady PD għamlet kawża kostituzzjonali. U inti mhux biss ħdimt, inti mexxejt partit żgħir jgħidu li kollox kontrik. Is-sistema elettorali, l-autorità tax-xandir, tradizzjoni tal-mod ta' kif jivvota l-elettorat, allura kważi ma sarġejn biex nibdlu dal-affari dawn l-iżbilanċi. Mela ħana jgħidu hekk, is-sistema elettorali tagħna m'hemmx dubju li hija magħmula b'mod li tiffavorixxi l-partiti l-kbar. Però dik mhijiex l-uniku sistema li teżisti fil-pajjiż, pereżempju jiena naħseb. Illi fuq il-medja, il-partiti żgħar għandhom over-representation. Meta inti għandek stqarrija ta' xi ħadd li tingħata l-istess importanza daqs stqarrija ta' partit li jirrepreżenta nofsil poplu, jiġri mhux qed ngħid li ħażin tajjin, imma ma stax tgerger li m'għandekx media coverage. Jiena naħseb li l-media coverage hija fair ħafna biex ma ngħidx illi f'din l-elezzjoni ċertu media houses indipendenti mingħajr ma qalu b'mod direttament imma wqgħu b'mod ċar li kienu jiffavorixxu ċertu kandidati li ma kinux mill-partit il-kbar. Jiġifieri il-medja hija friendly ħafna mal-partit iż-żgħar u jien anke meta kont fl-AD jien stessek kont nemmen, jiġifieri mhux kulħadd kien jaqbel miegħi. Ma kif kont fl-AD pereżempju mhux il-ġurnalisti tal-PBS ikollok quddiemek essenzjalment. Però number one mhux kulħadd jara l-PBS. Number two inti skont għal min hija tappella. Number 3, in-nies ma jinterpretawx l-aħbarijiet bl-istess mod. Din l-idea li l-PBS jgħid xi ħaġa u kulħadd jinterpreta kif qal il-newscaster, ma taħdimx hekk il-medja, jiġifieri n-nies jinterpretaw mod differenti. Però jiena naħseb hemm raġuni razzjonali għal fejn il-votant ħafna drabi jeżel il-Labour u l-PN u ħnerġa' mura l-eżempju li semma Alex tal-LGBT. Mela, meta lady fl-2013 kienet l-ewwel partit li tkellmet fuq l-LGBT. U tkellmet fuq same-sex marriage u niftakru li ftit qabel Joseph Muscat qabel ma kien Prim Ministru kien qal li huwa kontra li jkun hemm l-adoption ta' tfal minn koppji LGBT. Il-loġika ideoloġika biex nerġgħu mmorru l-ideoloġija kienet illi il-gay rights movement missappoġġat il-lady għax hija l-iktar viċin tagħha. Imma il-politika mhijiex biss ideoloġija kif qal tajjeb Alex biex biddel l-affarijiet trid il-poter. U l-poter mhijiex kelma, mhux qed nuża kelma negattiva, qed nuża kelma bħalma jgħid il-ħabib tal-Michel Foucault, power is productive. Forza ta' bidla. Forza ta' bidla. Il-moviment LGBT mod razzjonali qal ara jiena l-iktar mod li nista' nakkwista drittijiet tiegħi, avolja forsi mhux ħanakkwista kollox, mhux ħanakkwista same-sex marriage li eventwalment akkwistat ukoll, imma ħanakkwista civil unions. L-uniku mod ċar illi dawn nakkwistom huwa li jkun hemm il-Labour fil-gvern għax l-alternattiva minkejja li huma viċin ħafna tagħna ideoloġikament. U l-istess l-ambientalisti. M'għandhomx xans. Eżattament. Jiġifieri. Allora tiġlida mitluf. Allora għalhom miġlida ta' Don Kixot iġġilet. Mhix eżatt. Ġifieri, mela, ħa nibdew hekk. Meta Michael kien leader tal-AD, jiena kont editur ta' Torch. U aħna wkoll tajnih spazju, ġifieri bħalma intervistajna leaders oħrajn, intervistajna Michael. Fir-rabaj għal-ħames page? Le. Konna ferm. Konna ferm u kunħadd. U jien personalment kont noħu pjaċir għaliex ma kien hemm xi ħaġa, mhux għax fwiċċu ma kont ngħidha ma kull ħadd. Jekk xi kien hemm xi ħaġa li Michael għamel kien li fetaħ iktar il-bibin tal-lady. Ħafna drabi dawn il-partiti politiċi żgħar tant huma nix. Li awtomatikament tistax tifvutalhom. Jiġifieri jekk inti taqbad lady, lady hija magħmula minn sezzjoni ta' nies tajjeb illi jappellaw għal nies illi huma essenzjalment upper middle class. Bil-interessi tal-upper middle class m'hemmx firxa wiesa. Jiġifieri, il-Partit Nazzjonalista li llum qed fl-oppożizzjoni u tilef b'numru sostanzjali ta' voti, eċetera. Meta jitkellem Bernard Grech, meta jitkellem, anke meta kien jitkellem Simon Busuttil, l-iktar klassist minnhom kollha, tajjeb,
għalix aħna, again, il-klassijiet soċjali naħsbu li m'għadhomx jeżistu u ma jeżistu fil-verità. Imma meta jitkellem Bernard Grieg, tinduna li qed jipprova jindirizza lill-ħaddiema, qed jipprova jindirizza lill-pensjonanti, qed jipprova jindirizza firxa kbira ta' nies. Meta tisma' dawn il-partiti żgħar jitkellmu, they are not widening the range, they are narrowing the range. Ġifi anke meta qed jitkellmu fuq l-ambjent, tajjeb, mhumiex jitkellmu fuq l-ambjent bil-mod illi ħan jiftiem mal-poplu tembara, din jitkellmu b'mod illi ħafna drabi jinstema' illi huwa fundamentalista. Illi awtomatikament minn flok jaħdem affavur tagħhom, jaħdem eżattament bil-maqlub tagħhom. Jiġifieri il-partit il-kbar għalhekk huma kbar, għax huma koalizzjoni ta' interessi differenti. Għax jappellaw għal firxi kbar ta' nies. Huma aktar partiti fil-waqt li żgħar huma aktar ideoloġiċi, il-kbar huma aktar popolari. Popolari jew populisti. Il-populizmu l-populizmu. Kenna element ta' populizmu fil-dejjem għandek ta'. Le, ma ħan jiddependi kif tiddefinixxiha populizmu, hemm min jgħid muffulak law, per eżempju jgħidu l-politika kollha hija populista x inti trid l-appoġġ tal-poplu u biex tibni l-appoġġ tal-poplu trid tibni moviment wiesa' pratikament li jagħmel il-Labour Party kif qal tajjeb Alex u kif għamel il-PN fi żminijiet ta' Edi Fenek Adami. Meta wara fl-1987 avolja ma rebaħx marġin kbar il-Partit Nazzjonalista, però ġibet fih nies li kienu jimmilitaw fil-Partit Laburista anka xellugin, jiġifieri, marru lej il-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri il-kelma populista jiena ma tintuża f'na drabi biex tajjar il-ħadd ieħor kemm inti populist, kemm inti hekk. Il-politika bil-forsi, jekk inti trid tbiddel l-affarijiet, bil-forsi tkun popolari. Issa l-argument huwa kif ħa tibbilanċa it-twemmin tiegħek ma l-aspirazzjonijiet tan-nies hemm barra li hemm ħafna aspirazzjonijiet differenti. Mela bħalissa għal dawk li qegħdin jaraw it-televiżjoni jew inkella streaming live fuq diversi pjattaformi diġitali, qegħdin jaraw l-aħħar preparamenti għaliex l-ajruplan dal-waqt iwassal lill-Papa f'Malta mill-ajruport ta' Fiumicino Ruma. Il-Papa ġej u se jitkellem dwar skontu il-verità. Il-verità mhijiex popolari u laqas populista. Jiġifieri fil-kampanja elettorali smajna verità jew smajna dak li ridu jgħidu dak li ridu jisimgħu in-nies. Ħankopli ftit żgħira u ndaħħal argument ħankopli ftit żgħira ma dak li qal Mike. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar parti min-natura tad-demokrazija hija li d-demokrazija hija bbażata fuq il-kelma. Jiġifieri kemm hija inkapaċi nikkonvinċi li xi ħadd ieħor li dak li jien qed ngħid huwa aħjar minn taħt ieħor. Dik hija l-logħba demokratika. Jiġifieri fil-verità nużaw il-kelma verità daqżejjed, il-verità tilha parti dejjem sekondarja. U naħseb illi u di qed narawha llum fuq skala ħafna ikbar pereżempju fejn tidħol il-gwerra tal-Ukrajna. Li inti għandek data qudiemek u din id-data laqqas taf jekk tista' tista' toqgħod fuqha. U l-istess kien qed jiġri fil-kampanja elettorali, jiġifieri fil-kampanja elettorali aħna nisimgħu ħafna veritajiet. Tajjeb, li uħud minnhom għandhom bażi ta' xi ħaġa, uħud minnhom huma iktar fittizi. Għandek narrattivi differenti, bil-kwozjenti differenti ta' veritajiet. Il-elettorat, kull min imur jivvota, għandu l-veritajiet tiegħu. Jiġifieri l-veritajiet tiegħu li l-ewwel ħaġa jibdew mill-esperjenza li inti tgħix fil-ħajja ta' kuljum. Jiġifieri jekk inti. Inti taf x'qed tagħmel Alex, inti neħħejt l-artiklu. Jien għedlek il-Papa ġej u jitkellem il-verità. Inti neħħejt l-artiklu, wieħed flok il-verità, verità. Jont verità. Hemm raġuni għaliex, ħadejlek għaliex. Il-Papa jaffordja jitkellem, anzi il-Papa għandu obbligu jitkellem fuq il-verità. Għaliex, għax jekk il-Papa jneħħi dak l-artiklu, mela dak kollu li jemmen fi ħajaqa. Għax jitkellem ma jistax jibqajt li hemm alla wieħed u li hu l-aġent ta' Alla fuq din l-art. Ġifieri il-Papa għalih il-verità bil-forsi tkun b'dak l-artiklu qudiem. Issa, jekk dik il-verità hix verità jew le, dik xi ħaġa nistgħu niddibattu teoloġikament, filosofikament, whatever.
Il-demokrazija u il-dinamika demokratika ma tista' titkellem fuq il-verità, għaliex il-moment tibda titkellem fuq il-verità ma tibqax iktar demokratika imma ssir tirannika. Trannika fis-sens klassiku tal-kelma mhux neċessarjament biswat. Mela, bħalissa qegħdin naraw anke lill-Prim Ministru is-Sinjura tiegħu komponjati minn bintom li jaslu propju fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għaliex il-ħin meta l-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku jasal Malta dal-waqt fi żmien inqas minn 17 il-minuta oħra qed jingħata wkoll il-tislima tal-onur mill-forzi armati. Inti semmejt il-kelma tirannika. Hija kelma ibsa ħafna, Alex. Imma tibżaw li il-Partit Laburista fil-gvern b'dawn il-marġni ta' separazzjoni li separaħ mill-Partit Nazzjonista ħaterġa' tikbillu rasu, jonkella rasu ħatibqa' kbira, ħajkun hemm element ta' għaliex dak li ġara, dak li l-pajjiż għadda minnu f'dawn l-aħħar 8 snin mhijiex ċajta, ġifieri u l-ebda ġiet u l-ebda progress ma ineħħi u jwarrapjaw inessi l-abbuż ta' poter li kien hemm. Ġifieri tibżgħu minnha din. Jiena dikha xi ħaġa li tbeżżani dejjem. Imma ma ninsewx ukoll. Illi din da' taxaħat li kollu rasu kbira, jina nuża kelma sense of entitlement. Iġfi, meta tqis li l-Partit Nazzjonalista ilu nieqes mill-poter mill-2013, u xorta baqa' nies fih li għandhom sense ta' entitlement, illi jew kif ngħid jien jew kellha kollu ħażin, tinduna li sense of entitlement mhux neċessarjament in-numri tulek, jiġifieri il-bieraħ ġrat fatt interessanti ħafna. Mela aħna fl-2013-2014 neħħejna ċensura minn fuq kollox. Dana Mario Filip Azzopardi ġie biex jagħmel play jisimha ix-xieħa, ovvjament jitratta xi karattru li jixbaħ il-Defni Caruana Galizja. U f'daqqa waħda niżlet il-mannara taċ-ċensura li ħsibna. Li ħsibna l-ibnija. Issa, apparti li t-teatru Manuel u l-bord tiegħu urew il-kemm huma spineless għaliex inti jekk kien teatru li ħaġa trid tagħmel huwa li inti taqbeż għall-artist tiegħek. Jiġifieri hemmhekk urew jiena fl-opinjoni tiegħi mhumiex denji li jmexxu teatru. Rispettivament mill-kontest. U nimmaġina li t-teatru jkun ara l-iskript qabel suppost. Imma il-punt huwa illi aħna meta tkellmu fuq il-libertà tal-artist, mhuwiex biex l-artist jgħid dak li aħna rridu nisimgħu. Tajjeb, imma biex l-artist jgħid dak li għandu xi jgħid. U mbagħad ħan iddibattu dak li għandu xi jgħid, imma dawn l-istess nies li għandhom dan is-sens ta' entitlement illi dam mhumiex fil-gvern. Tajjeb, l-oppożizzjoni feroċi tagħhom, l-abuse kemm fuq l-artisti kif għal Mario Filip Azzopardi I stand on his word hemmhekk jien m'għandix evidenza, imma jien rajt il-kommenti li bdew jippostjaw fuqu. Attakki qawwin. Alex, jiena naqbel miegħek, però spostjajt li ftit l-argument. Le mhux intenzjoni. Għaliex it-target audience kienet b'mod intenzjonat il-Partit Fikve, Partit Laburista. Tibża li jerġa' ikonna nies li l-poter jitla' rasom u l-istituzzjonijiet jerġgħu jsibu ruħhom f'pożizzjoni dgħajfa biex jikkoreġuhom għaliex il-kelma tal-Prim Ministru fija nifisa tiswa u ma tiswa xejn, jiġifieri li qal li jiena nilqa' b'umiltà dan ir-riżultat u li nħa noħroġ idejja għall-oppożizzjoni tista' tgħidha kemm trid, imma n-nista' madwarek jistgħu jifhmu għal differenti. Il-riskju qiegħed hemm dejjem. Il-riskju qiegħed hemm dejjem. Biss kif wara l-elettorat f'din l-elezzjoni, it comes at a big price. Għaliex it-8,000 li ma votawx lill-Labour din id-darba jistgħu jiġu 16,000. U mbagħad nibdew nitkellmu fuq illi l-poter jintilef. Biss jiena naħseb illi Roberta Bela irid jibni issa legat tiegħu. U allura naħseb li dik li ttieħ spinta iktar biex joqgħod iktar attent. U fil-fatt fl-għażla tal-Ministri diġà wera illi irid jagħmel ċerta bidliet
ġifier, met inti taqbad, xħad bħal jimborġ, illi kellu dal-ministeru, fimni, the roads dżar, xħad kitiblu, u f'daqqa waħda tfajtu foreign affairs, fej il-klientelizmu letteralment iġibu zero, f'posizjoni fejn miex popolari xejn, diġa, you're sending a message. Palissa propju jasal fl-aeroport ta' Malta il-President Vella u s-sinjura tiegħu fi qed jingħata u jindaq l-innu Malti. L-istituzzjonijiet, Michael, ġifiri din kienet waħda mill-ikbar karbiet tal-Partit Nazzjonalista ta' min kellu rieda tajba inkluż ukoll fil-Partit Laburista għalkemm dawk li l-ħna rar instewgħu, però kien hemm min tkellem bħal Marmara u xejk żammit Marmara. Taħseb li destinati li nerġgħu nirrepetu l-iżbalji tagħna stess jew inkella il-Partit Laburista tgħallem minn mit-taffiċ li għaffeċ fl-ewwel żewġ leġislaturi f'dan il-qasam ta' governanza tajba. Hemm ħafna mixed messages mill-elettorat għax wieħed jista' jgħid li minnaħa ġiet premjata dik it-tip ta' governanza. Minnaħa l-oħra wieħed jista' jgħid ukoll li anke kif għax anke fil-Partit Laburista jiġri kif ivvutaw il-votanti ċertu nies li kienu f'ċertu kontroversji ma naqsu wkoll ma nix nidħol fi smijiet eċetera. Però jiena naħseb number one kif qal tajjeb Alex l-għażla tal-Ministri ta' Robert Abela jiena naħseb li qed tagħti messaġġ. Is ovvjament the proof of the pudding is in the irdu naraw. Hemm ukoll aspett li fl-aħħar snin saru n-numru ta' riformi. Issa jekk għamilhomx b'intenzjoni l-Gvern Laburista, jekk għamilhomx għax GMGL, jekk għamilhomx ħabba raġuni, jien naħseb ikun hemm ħafna raġunijiet, ma jkunx hemm raġuni waħda. Saru ħafna riformi fil-pajjiż, pereżempju l-fatt li għandna Standards Commissioner, issa alright, hemm il-kontroversja x'l-Standards Commissioner ġin nominat għall-Auditor Ġenerali. Qed nirreferi għal Dr. Hisler. Ma dik minna n-nifisja hija riforma kbira li perżempju attivisti politiċi bħal Arnold Cassola uża tajba ħafna dik Arnold Cassola mhux fil-Parlament. Però uża ħafna tajba r-riforma li saret tal-istemmixinha jiġifieri hemmhekk naħseb għamel biċċa xogħol tajba ħafna Arnold Cassola. Jiġifieri saru numru ta' riformi li sa ċertu punt il-gvern illum u aktar marbut bihom, jiġifieri ma jistax ċertu affarijiet li saru fis-snin ta' qabel anke taħt gvernijiet preċedenti kemm Laburisti kemm Nazzjonalisti. Diffiċli jsiru llum, però minnaħa l-oħra rridu nkunu saqajna mal-art. Aħna pajjiż żgħir, l-istudji politiċi fix-xjenza politika dwar pajjiżi żgħar juru li whether we like it or not, aħna naf kulħadd jafil kulħadd, kulħadd jilbes ħafna kpiepel f'pajjiżi żgħar. Jiġifieri dak l-element personali fil-politika għat-tajjeb u l-ħażin dejjem hemm ħajibqa'. Li rridu naraw huwa kif li kemm jista' jkun dan ikun regolat b'mod trasparenti. Jiena naħseb illi l-għażla tal-Ministri ta' Robert Abela hija indikattiva, naħseb li saru numru ta' riformi fl-aħħar snin illi ma nafx jekk sarux għax bil-forsi jew għax irid jagħmilhom il-Gvern, però bħall-Standards Commissioner li jagħtu ċertu ftuħ lid-demokrazija. U naħseb ukoll naqbel ma' Alex, jiġri naqbel ħafna kważi ma' kollox laqal Alex illu, illi meta inti tikkritika xi ħaġa dak is-sense of entitlement illi inti għandek monopolju fuq il-verità u min ma jaqbilx miegħek huwa jew ignorant jew korrot jew mixtri għax dawn mal-klim li ntużaw jiena ġieli ntużaw kontrija wkoll jiġifieri ħanajduha kif inhi. Jiġifieri, dik inti mhux biss ħadd tgerrex in-nies, imma ħadd beżaħħhom ukoll għax daw ħadd tgħidilhom inti jekk tivvutali taqbel 100% ma' dak li ngħid jien bil-fors. Jiġifieri l-kritika hemm mod kif issir il-kritika wkoll u għandha ssir il-kritika. Michael, fl-isfond tal-ajruplan tal-li fuq hemm il-Papa Franġisku illi issa jidher anke fil-niżel
fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta aħna ngħaddu biex nagħlqu din il-parti tal-programm tal-lum. Alex, il-fejn taħseb li sejra s-soċjetà Maltija u l-partiti fi żmien li ġej jiġifieri il-partiti jafu li s-soċjetà nbidlet u huma qed jinbidlu bl-istess rata li s-soċjetà qed tinbidel? Jien naħseb li ara, saċertu punt, il-partiti fl-aħħar mill-aħħar huma wkoll huma istituzzjonijiet, ġifieri għandhom l-istrutturi tagħhom, għandhom strutturi li huma miktubin fuq il-karta statutorji, u għandhom strutturi oħrajn li huma iktar konvenzjonali. Imma fl-aħħar mill-aħħar huma magħmulin min-nies, ġifieri kif is-soċjetà qed tinbidel, jibdew jinbidlu magħha wkoll il-partiti, ġifieri pereżempju fl-aħħar elezzjoni, Rajta Bela kellu jammetti illi għallin għasirdu nibdew niddiskutu l-abort u Bernard Grech kellu problema kbira biex iżomm lil dawk illi fil-partit nazjonista qed jgħidu ejja niddiskutu l-abort u hemm uħud minnhom li sa nsitra qed jgħidu l-abort għandu jidħol. Jiġifieri diġà hemmhekk qed naraw din il-bidliet li hemm isiru. Biss iż-żewġ partiti għandhom quddiemhom żewġ sfidi kbar. L-ewwel ħaġa u niġa' mmorru għal l-idea tal-big idea biex ngħidu hekk. Il-Partit Laburista iktar ma ħajgħaddi żmien, il-moviment iktar ħajbda jinxef, ħajbda jikkollassa. Jiġifieri the next big idea needs to be invented. Il-Partit Nazzjonista, of course, they need to invent the big idea. Sissa, the big idea is not there. Ġifieri, meta inti għandek kampanja elettorali, ħedi kolla għall-aħħar ta' min huwa qed l-iktar affarijiet fantastiċi bla studju ta' xejn, bla pjanar ta' xejn, bla costings ta' xejn. Jiġifieri, da, untik żewġ eżempji żgħar. L-ewwel eżempju, Partit Laburista, tajjeb, ħanatu 10,000 euro li żgħażagħ biex meta jixtru dar. Hemm jixkien l-effett tagħha, l-effett tagħha kien inflazzjonarju. Jiġifieri li inti min u l-iżviluppatur illi qabel kien ibih jien naf dar mit-telf ibih iktar. Issa ħajbieħha mit-telf u 10 iktar. Jew mit-telf u 12 iktar, mela dawn l-10,000 mhux sejrin biex fil-but taż-żgħażagħ biex jifdu id-dejn. Imma biex ikompli jżidulhom biss probabbli b'2000 oħra ekstra fuq dak li kien hemm. Il-Partit Nazzjonista, il-famuż trek l-estram, mel inti tista' tagħmel proposta. L-ħaġa trek l-estram, meta tneħħi x-xinxilli kollha, what is it? It's a bus. It's a bus problema f'pajjiż fejn aħna qed ngħidu il-buses mhux jaslu fil-ħin. Ħafna drabi l-buses ma jaslux fil-ħin għax m'għandhomx il-bus lejn. Issa, xi ħadd bħal Godfrey Baldacchino, pereżempju, għamel diversi studji fuq island traffic u transport u hekk, u jidher li l-bass hija l-aħjar soluzzjoni. Minn jgħidu kif ħaħadbu l-bass. Mhux niffittaw bass oħra semi ieħor. Nirringrazzjak Alex l-aħħar kelma minnaħa ta' Michael għadna l-bot minn evidence-based policy jew inkella it-think tanks tal-partiti joħolmu dak li joħolmu jippruvaw jagħmluh. Dan fl-isfond li qed jgħidu li l-ajruplan tal-Papa issa llandja fl-ajruport internazzjonali ta' Malta. Eħe, jiena naħseb dik waħda mill-sfidi li jiena anke bħala soċjologu nemmen ħafna fiha l-evidence policy making. U kienem, jiġifieri kienem anke fl-aħħar leġislatura min ipropona lil parlamentari ikollhom ikun hemm budget ikbar fil-parlament biex il-parlamentari jkollhom magħhom nies li jistgħu jagħmlu riċerka pereżempju int parlamentari u minn hu l-parlamentari jiġifieri jew ministru da ma jifhimx kollox. Dajret ikollu nies madwaru li jagħmlu riċerka, jagħmlu l-istudju, jġibu l-evidenza, jiltaqgħu ma' gruppi differenti, eċetera, eċetera. Dik hija naħseb sfida importanti ħafna u ngħid li l-Università ta' Malta x'aħna kollox hawn. Għandna rwol importanti ħafna, dipartimenti differenti, public policy, sociology, economics, philosophy, history, dawn huma kollha bir-ruoli differenti tagħhom, kollha jistgħu jgħinu biex ikollna evidence-based policy making. Jiġifieri li meta tipproponi trackless train, jew ma nafx kienet il-proposta, l-ewwel tagħmel l-istudji, l-ewwel tiġbor l-evidenza, tagħmel konsultazzjonijiet, mbagħad toħroġ b'soluzzjoni, mhux toħroġ b'soluzzjoni mbagħad tipprova kif tajt. Irridu nirrevedu l-proċess ta' kif isiru l-manifesti. Jekk xi ħadd jaqra l-manifesti.
Nirringrazzjakom li kontu magħna tul din is-sija, nittama li l-kummenti tagħkom kienu ta' interess ukoll għal pubbliku li semgħana fil-waqt li nirringrazzjakom tikom il-kumplament għall-ġurnata tajba aħna se nkomplu qegħdin inkomplu inxandru hawnhekk b'mod live anke għal dawk li qegħdin jisimgħuna. Kemm fuq ir-radju wkoll għal dawk li huma minnkom li qed intarawna minn fuq streamed live fuq il-paġna ta' Campus FM u paġni oħrajn. Għana s-sajt n-waslulkom b-mod dirett il-wasla tal-Papa Franġisku f-Malta ek kif l-aeroplan issa diħel fit-taxiway sakke mumba tisib il-post fejn l-aeroplan jieqaf biex minnu joħroċ il-dusija tijow il-Papa u l-enturaġ tijow. F-tini parti tal-program tal-lum, program speċjali dejjem live hawnhekk mill-studios ta' Campus FM, l-istazzjon tal-Università ta' Malta. Issa f'din it-tini parti tal-program se nkun qiegħed fil-kumpanija ta' żewġ mistednin oħra, it-tnejn ħbib tiegħi u benefatturi tiegħi, il-professur Edward Warrington mill-Dipartiment tal-Public Policy u il-referendu Father Brendan Gatt illi huwa ħabib tiegħi sa mitfulija illi miegħu qattajt żminijiet sbieħ fl-oratorju tal-Mosta. Però llum qegħdin nitkellmu u nanalizzaw iż-żjara tal-Papa f'Malta u koll il- dak kollu li jirrappreżenta il-Papa anke llum f'dinja digitali u dinja wkoll ta' gwerer u konflitti. Nilqakom magħna fostna Brendan u Edward, ikma jimpurtax iżej għalhekk Edward hawnhekk fl-isfond tal-ajruplan li issa kważi qed isib postu fejn se se jipparkja biex minnu joħroġ il-dusija tiegħu il-Papa. Father Brendan, eċitat bħalissa jekk jiġifrissa bħalissa ġej il-boss tiegħek. Aħna dejjem f'ċajta nibdew. Eżatt. Le ekku, jiena forsi jtina żieda jew inkella forsi jtina xi ġurnata. Dejn, ħajwiet. Ekku. Le, ovvjament huwa dejjem moment emozjonanti u kważi kważi anke jiena ngħid anke minħabba s-saħħa tal-Papa li nafu li mhux fl-aqwa u anke l-età tiegħu, ovvjament imma anke minħabba ċirkustanzi internazzjonali. Kważi sakemm ma rajt l-ajruplan jil-Landja jew inqas irċevet messaġġ minn xi ħadd li kien fuq il-flight ġej truħ tiegħi li telqet il-flight kważi lanqas kont qed nemmen sal-aħħar li ħa narawh fostna, rifissa verament f'dawn l-aħħar jien ta' tibda tiżdiet l-antiċipazzjoni, il-ħeġġa. Issa veru nistgħu ngħidu wasal, jiġifieri għax jiġifieri għadna ma rajniex qed naraw l-ajruplan tiegħu bil-bnadar. Edward, żjara tal-Papa illi minnhom kellna numru fl-imod reċenti, ġifieri minn Giovanni Paolo kellna numru ta' żjara tal-Papa kemm se jiżbaħ xi erba'. Din forsi l-inqas waħda li kien hemm qisu bilda ta' stennija li anke minħabba ġimgħa wara li soċjetà li nbidlet ħafna minn miżjarat ta' Paolo it-tieni. X'tikkummenta? Żjara ta' Papa hija dejjem żjara ta' ċelebrità. Ġifieri tkun okkażjoni mhux biss għan-nies li huma parti mill-Knisja Kattolika, mhux biss għan-nies li jemnu, imma wkoll għal naħseb kull għandu. Ġifieri ma nistenniex li il-welcome li se jkollu l-Papa did-darba tkun inqas minn. Xort qed tistenna li nistoħroġ fit-toroq. Iva, hekk naħseb. Għaliex hija żjara tal-Papa li qed issir ukoll f'kuntest ta' pandemija, ġifieri l-imxija ta' tinxteret. Ekku, u wkoll f'kuntest ta' gwerra. L-gwerra għadha l-bogħod minn ġtutna, imma hemm il-gwerra u hemm ħafna nies li huma inkwetati. Il-Papa
huwa figura li jikkalma, jissigura n-nies, ġifieri kulħadd naħseb. Però l-Papa, l-Papa u l-Vatikan, il-Prim Ministru Zelinski tal-Ukranja ħabbatlu l-bieb u qallu intervjeni. Jiġifieri donna ma rajniex x'intervent il-inqabad mill-kameras tad-diplomazija Vatikana f'dal-każ jew inkella lill-Papa ikkundanna l-invażjoni Russa fl-Ukranja. Ikkundanna l-gwerra ma kkundannax ma semmix bħala kundanna lir-Russja jew lill-President Putin. Ma nkunux nafux hija tgħaddej wara l-kwinti. Id-diplomazija tal-Vatikana hija diplomazija kwieta, diskreta ħafna. Naf li hemm kummentaturi speċjalment fl-Ewropa ċentrali u l-Ewropa tal-Lvant li xtaqgħu kundanna tar-Russja tal-aggressjoni Russja. Kienet unreasonable li wieħed jistenna kundanna hekk. Kienet mhuwiex l-istil tal-Papa preżenti. U t-tieni li hu l-parti ta' xi ħadd kontra l-parti ta' ħadd ieħor u jikkundanna lill-ieħor. Il-Papa fuq kollox id-diplomazija tal-Vatikan u l-Papa qegħdin hemm biex jiżraw it-tama, jaqgħu it-tama u kemm jista' jkun jevanġelizzaw. Pereżempju, il-Papa għamel dak li l-ebda mexxej ieħor mhu kapaċi jagħmel, għamel konsagrazzjoni kemm tar-Russja għax ir-Russja wkoll qiegħda tbagħti kif ukoll tal-Ukraina lill-Marija. Fader Brendi, xi tfisser din li il-Papa jikkonsagra nazzjon stat lill-divinità? X'inhi? L-eruq tagħha hija li aħna nafu li ovvjament qed nitkellem f'kuntest ta' min jemmen, imma li fid-deriet tal-Madonna ta' Fatima fl-1917 li kienet għada laqqas seħħet il-rivoluzzjoni bolxevika, ġifiri għara kienet daqsek kmin il-ħaġa, imma il-Madonna kienet talbet lil dawk il-veġġent, lil dawk it-tlet tfal li rawa, għaltilom itolbu lil-Papa biex jikkonsagra Russja lil-Qalb Immakulata tiegħi, lil-Alla permezz tal-Qalb Immakulata tiegħi sabiex l-erruri jiżbalji tar-Russja ma jinfirxux. Dawn laqqas kienu jafu, niddubita daw it-tfal kienu xjafu fejn ir-Russja, ġifiri. Imma dik kienet ir-realtà. X'i fisser illum? Illum anke dik it-talba kumovent li l-Papa għamel bħal bieraħ ġimgħa kienet proprju din. Li inti qed tressa quddiem Alla, quddiem id-divinità, il-bżonnijiet tad-dinja, l-bżonnijiet tal-umanità b'mod speċjali lil dawn il-partit li qegħdin jargumentaw li qegħdin jiġġieldu bħalissa, ovvjament li f'dan il-każ huma r-Russja u l-Ukrajina. U titolbu li jisseħħir rida tiegħu aħna parti mit-talb essenzjali tagħna, t-talba tal-missierna dejjem nitolbu ikun dak li trid intkif fis-sema hekk da fl-art. Jiġifieri b'dak il-mod allura il-Papa qed jagħmel xi ħaġa dak li huwa possibbli għalih biex ngħidu hekk, biex ngħidu forsi nuża l-frażi qisu bħala l-qassis il-kbir tal-fidi tagħna li wassal it-talb tagħna din il-konsagrazzjoni dak li tfisser li inti tressa poplu quddiem Alla aħna fil-każ tagħna minħabba li aħna Kattoliċi anke bl-intersessjoni ta' Ġifri din iż-żjara tal-Papa li bħalissa minn moment tal ieħor qegħdin nistennew li jinfetaħ il-bieb tal-ajruplan u il-personalità tal-Papa narawha ekku bħalissa nfetaħ il-bieb u tiela n-nunzju biex jagħtih merħba f'pajjiżna n-nunzju apostoliku li huwa r-rappreżentant tal-Vatikan fil-pajjiż tagħna. Propju daħal lissa fl-ajruplan il-bieb huwa miftuħ u minn hawn u ftit sekondi oħra naraw il-Papa Franġisku ovvjament libes l-abjad illi jagħtina merħba nilqgħuh u l-quddiem jagħti wkoll it-tlaqija tiegħu mal-personalitajiet distinti ta' Malta. Fostom il-President ta' Malta,
il-Prim Ministru, il-Korp Diplomatiku u tant oħrajn illi bħalissa jinsabu fl-ajruport ta' Malta. U hekk issa l-entourage tal-Papa beda niżel l-iskaluni ta' taraġġ li waslu għall-ajruplan fil-waqt illi dinjitarju Maltin jinsabu resqin biex effettivament jagħtu merħba lil xulxin. X'inhi l-istennija tiegħek għal din iż-żjara fuq livell ta' poplu, fuq livell ukoll ta' politiku, jiġifieri anke tistemma ħafna l-kwistjoni tar-refuġjati. Ċertament nittama li l-poplu mhux biss il-poplu Kattoliku, jiġifieri kif kont qed tirreferi anke inti iktar kmini. Malta, jiena naħseb kull darba li ġie Papa f'Malta, sab Malta nar iktar mibdula. Isom l-iżjajjar tal-Papa waħda kull 10 snin bejn wieħed u ieħor. 10 snin għandek nofs ġenerazzjoni, jiġifieri tilħaq tara generation gap bejn waħda oħra. Jien niftakar anke pereżempju l-aspettattivi meta kien ġie l-Papa Benedittu f'Malta kienu differenti anke l-ħeġġa tan-nies, anke l-atteġġament tan-nies kien naqra differenti u kien hemm issues ġodda li fi żewġ żjajjar ta' Ġwanni Pawlu t-tieni ma konniex nafu bihom jew ma konniex noħolmuhom. Jiena nittama li xorta waħda anke f'pajjiż iktar sekolari milli sabu l-papi ta' qablu, imma xorta waħda jkun hemm nies għax naħseb dan il-Papa rnexxilu jirbaħ ċertu following anke fost dinja sekolari minħabba l-advocacy tiegħu għal ċertu suġġetti li forsi iktar mill-papi ta' qablu iddoqqu għal widnejn, issa mhux qed nitkellem f'sens negattiv, ta' imma li inti meta ħadd mis-suġġetti bħal huma l-ambjent, meta inti ħadd mis-suġġetti bħal huma d-drittijiet tal-bniedem, anke l-bniedem il-migrant, eċetera, allura naħseb il-Papa b'xi mod irnexxielu jilħaq. Kategorija ħanużek frażi sa jiena ma tantx inħobb it-tabelli, ma insomma, kategorija iktar xellugija ta' sensittività u sensibilità ta' ġustizzja soċjali. Li nittama li allura li jenna mbagħad inħalluh jiċċallenġi għana. Żgur li l-fatt li huwa mill-Arġentina kien intaġen fih dan it-tip ta' perspettiva kif ħasle s-soċjetà. Jista' jkun Edward illi il-Papa għamel repackaging ippakkeġġja il-valuri insara valuri umani biex jilħaq firxi iktar wiesa ta' soċjetà lajka? Iva, ma jagħtihomx tabella biex ngħidlek denominazzjonali, però il-verità hi li l-valuri insara huma valuri umani. Il-ħajja nisranija twaslek biex inti tgħix il-ħajja fl-aqwa tagħha, il-milja tagħha. Jiġifieri il-messaġġ jekk neħħi affarijiet bħal liturġija u forsi ċerti regoli dwar l-imġiba morali, it-triq hija fundamentalment umana. U f'dan il-kuntest allura hekk issa qegħdin naraw il-Papa li qiegħed miexi niżel mill-ajruplan il-mixja tiegħu tidher li huwa għandu anke diffikultà biex jimxi u jimxi xi ftit imzappab, però id-bissima tiegħu hekk id-bissima tiegħu teleb kull ostaklu. Ġifri, ekku il-teħid tal-idejn mal-president ta' Malta, Dr. George Vella, fil-waqt li qed jindaqqu wkoll l-innijiet. Brendan, meta tara il-Papa li bħala persuna huwa fraġli, dan huwa Papa pulmun wieħed u xek, però l-kelma tiegħu hija tant potenti, tant qawwija illi kif qal Edward kulħadd jaqaf jismagħha anke dak li mhuwiex neċessarjament kredenti. Din l-anomalija bejn bniedem dajjef għall-kelma qawwija. Ekku jiena fil-fatt nirrifletti nieħu immur naqra lura bil-ħsieb 17-il sena ilu meta proprju bħallum miet Ġwanni Pawlu t-tieni. U Ġwanni Pawlu t-tieni kemm għamel diskorsi, jiġifieri tiġbor miljuni ta' kliem li huwa qal matul ħajtu, imma waħda mill-iktar affarijiet elokwenti li qal kienet dik il-karba meta laqgħa seta jitkellem fil-gallarija ta' San Pietru propju ftit jiem qabel miet, jidher li kien ħadd il-palm qabel miet, waħda mill-aħħar dehret pubbliċi tiegħu. Il-Knisja aħna bil-forsi nara bil-fors bħala nisrani, imma l-aspett tas-salib
li anka bniedem fraġli kif qed tgħid inti stess, imma salib li jsir it-tron tal-glorja tal-Messija msallab. Jiġifieri meta inti allura anke tara lil Papa, inti semmejt il-kwistjoni tal-pulmun, il-Papa imkisser bix-xatka, għandu l-koptu għandu bżonn operazzjoni urġenti fuqha. Imma fl-istess ħin imbagħad dik il-kelma soda tiegħu, dik il-kelma qawwija tiegħu, dik il-kelma anke li toffri sfida u toffri sfida lil ta' ġewwa, jiġifieri dan huwa l-Papa tal-periferiji, imma li bħala bniedem li ninsab ħafna fiċ-ċentru tal-Knisja joffri l-sfida kontinwa b'mod pożittiv qed ngħidha, jiġifieri biex jiena nerġa' nagħmel naqra rewiring tal-ħsieb tiegħi tas-soċjetà, tal-ekklesjoloġija, eċetera. Edward, qed isemmi li l-Papa joffri sfida anke l-nista ġewwa. U fil-fatt in-nista ġewwa ċertu wisqfijiet jew ċertu esponenti tal-Knisja mhux l-ewwel darba li qabżitilhom u tkellmu b'mod apert kontra ċertu konvinzjonijiet tal-Papa, ġifiri dan huwa popolari, dan il-Papa huwa popolari iktar barra l-Knisja milli ġoħdan il-kurituri ekklesjastiċi? Ma naħsibx, le. Veru li hemm reżistenza għal ċerti pożizzjonijiet li ħa fuq kwistjonijiet ta' moralità, fuq kwistjonijiet anke ta' politika u ħajja pubblika, kwistjonijiet dwar il-profil tal-Knisja. X'wiċċ għandha turi l-Knisja lej hija tad-dinja. Mill-banda l-oħra mhix xi ħaġa li taġġibni għaliex veru li l-Knisja hija waħda maquda madwar il-Papa. Ekku bħalissa qegħdin naraw il-Papa jieħu bidejn l-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, Monsinjur Charles Scicluna, u il-bqija ta' l-enturax kollu ekku koll l-isqof ta' Għawdex illi bħalissa wkoll qed jieħu bidejn il-Papa Franġisku. Kunna nintaw Mario li l-bis klerikali dik il-pellegrina li kollu madwar spallejhom l-arċisqfijiet u l-isqfijiet u l-Papa wkoll ma tantx tippresta ruha għal temp mimlirjeħ bħal mhu llum jiġifieri għax titlalhom madwar rashom propju qabel qabel wasal il-Papa ħdejh l-arċisqof kien qiegħed jipprova jniżżel allura biex ma titlalux fuq rasu qisha kappa. Edward, ġifiri, tirrikonoxxi li dal-Papa sab imma element ta' reżistenza minn ġewwa? Iva, u reżistenza li kultant ma kienitx prudenti u leali. Meta dawk il-ħames kardinali kitbu dik littra miftuħa fuq id-dubja, jonkella l-Arċisqof Vigano li għamel ħafna allegazzjonijiet dwar materji li l-Papa kien b'xi mod imdaħħal magħhom. Ma kienitx leali, mill-banda l-oħra kif qed ngħid, jien ma nistaġibx għax il-Knisja hija biex ngħidlek parroċċa wiesa kbira ħafna, ikun hemm ħafna kurrenti ta' ħsieb. Ħa nisimgħu l-innijiet nazzjonali ta' Malta u l-Vatikan direttament hawnhekk mill-Forzi Armati fl-Ajruport ta' Malta. Ekku dak kien l-innu tal-Vatikan u issa nistennew l-innu Malti. Ekku dik hija l-atmosfera li tinxandru lkom b'mod dirett u esklusiv hawnhekk fuq il-Campus FM dwar iż-żjara l-wasla tal-Papa
Franġisku, f'Malta rridu najdu li ir-riħ qed ikkompeti mal-bombardun, għax naħseb iktar tismar riħ milli għaliex hija ġurnata mirjieħa ħafna. Edward, xinu dal-Papa però ġibet element kbir ta' mhux biss ta' simpatija, imma kredenzjali per eżempju fil-qasam ambientali, fil-qasam ta' solidarjetà umana. X'jaraw fih illi forsi fil-politiċi ta' żminna ma jarawx? Konsistenza naħseb, jaraw fih konsistenza kbira u wkoll solidarjetà kbira man-nies li mhumiex biss in-nies l-iktar emarġinati, l-iktar fqar, ma solidarjetà kbira mal-umanità li qiegħda għaddejja minn żminijiet ibsin ħafna. Minħabba l-kriżi ambientali, minħabba l-kriżi tal-kapitaliżmu, minħabba n-nuqqas ta' indafa u ta' ċarezza fil-ħajja pubblika, minħabba l-faqar li s-sistema kapitalista mhux biss ma erditux imma komplit żidtu u l-inugwaljanzi li hemm, u issa wkoll dinja li donna riesqa lejn konflitt militari ħafna iktar wiesa minn dak li hemm bħalissa bejn l-Ukraina. Ġifieri temm li dan il-konflitt fir-reġjun għad ikompli jinfirex. Fil-fatt mill-qatt ekonomiku diġà nfirex, ġifieri ġa telgħu purtieri kbar mhux tal-ħadejt imma purtieri kbar li separaw il-blokki ekonomiċi. U inti timmaġina li dan il-konflitt se jkompli jifrex dlielu? Jien qabel ħafna żminijiet li qegħdin ngħixu fihom, ma' żminijiet qabel l-ewwel gwerra dinjija u t-tieni gwerra dinjija. Aħna l-istoriċi jgħidulna li l-ewwel gwerra dinjija bdiet fl-ewwel ta' wissu u kompliet sal 1914, ekku. 1918. Fil-verità kien hemm dak li bl-Ingliż ngħidu a rolling series of conflicts fil-Balkani, fil-kolonji matul l-10 snin ta' qabel dik il-gwerra. U warajja kien hemm 7 snin oħra ta' konflitti lokali fl-Ewropa b'mod partikolari. L-istess donnu qiegħed jiġri bħalissa u l-istess kien ġara qabel l-ewwel gwerra dinjija, t-tieni gwerra dinjija u warajja wkoll. Ġifieri Brandon, Father Brandon, meta tara dan il-kuntest imqalleb anke f'sitwazzjoni li aħna ngħixuha ta' kuljum bħala pajjiż bejn żewġ kontinenti, bħala gżira f'nofs baħar illi barra li huwa destinazzjoni turistika jista' jkun il-qabar ta' ħafna nies, qed jgħidu li wkoll illum illi hemm xi dajes. Fil-preżent li qegħdin jistennew jekk jidħlux f'Malta jew jibqgħu sejħi jew jerqu. Jiġifieri f'dan kuntest il-Papa naħseb illi se jgħaddi messaġġi li mhux bil-fors se jintlaqgħu b'mod tajjeb mill-poplu Malti. Ekku, fil-fatt viża fir-refuġjati, per eżempju, fil-fatt hija interessanti li anka meta tħabbar il-programm u ħarġet uffiċjalment li waħda mill-waqfiet tal-Papa f'xedjul diġà mimlija ta' żbajda, mod speċjali anki għal raġel tal-età tiegħu u tas-saħħa tiegħu, imma li waħda minnhom ħad tkun proprju il-laboratorju tal-paċi fejn ħajltaq mal-migranti, eċetera. Diġà kien hemm min qal l-aħwa ġifieri minn tant nies u Malta ma dawk se jiltaqa' taf inti jkun hawn dawn il-vuċijiet ma jkunux vuċijiet uffiċjali, imma jesprimu ċertu sentiment undercurrent ħajkun hekk. Ekku tal-Vanġelu dan id-diskors, ekku tal-Vanġelu. Infatti jiena notajt post jgħid il-bieraħ ma tantx kien hemm xi reazzjoni ta' marajta minn ħadd ieħor ukoll. Imma kważi ironika li aħna il-motto proprju ta' din iż-żjara hija laqgħuna b'tieba li ma bħala. Mbagħad propju hemm 106 ruħ qegħdin. Waqt li qed nitkellmu għas-semmija tagħna ġifier biex inġibuhom daqsxejn waħda. Issa jiena nifhem u ma tistax tkun naiv f'din il-ħaġa li ovvjament hemm realtajiet politiċi u ġeopolitiċi
li jkunu għed play, jirifiri ma tistax taqba tutejt. Fil-fatt il-Papa stess juri li mhuwiex naiv fuq dan is-suġġett għax għalkemm jitkellem dwar id-drittijiet tal-migranti li jsibu port sigur fejn jaslu, eċetera, u li jiġu trattati b'imħabba u dinjità. Imma pereżempju meta inti tara dokumenti bħal Fratelli Tutti, imma li huwa biex ngħidu hekk jisu l-enċiklika soċjali tiegħu, imma proprju jitkellem ukoll dwar id-dmir li għandna bħala d-dinja li noħolqulhom ambjent sigur anke f'pajjiżhom stess fejn jistgħu jifjorixxu li l-bniedem inti ma tofrilux l-uniku soluzzjoni li jitlaq minn dar qiegħda taqbad imma li inti tofrilu dar sigura fejn jista' jgħix. Ġifier il-Papa naħseb imbagħad għandu dan il-bilanċ fejn jisfida lil min forsi huwa complacent lil min jiena darba niftakar wieħed fil-parroċċa qal li fader qal li aħna konna nibgħatu dak il-fluss kollha lill-missjoni imma mhux biex jiġu hawnhekk. Ġifier qed lu dak jiena biex niġbidlu sajħ qed lu dak ġew biex jirringrazzjawk ta' tal-fluss li battilhom. Hemm ċertu complacency fejn inti tgħid imma aħna nsegwu l-Vanġelu, ma segwu l-Vanġelu sakemm jgħidilna kemm għandna naħarqu inċens li ma jsemmix l-inċens il-Vanġelu. Jiġri timmaġinaw li se jiena diskors li mhux bil-forsi joġob il-maġġoranza tal-Malti? L-Arċisqof Scicluna qal li huwa papa ta' sorpriżi wkoll, ġifieri naħseb li iwa x'hemm ma jżommu. Jiena kultant nieħu naqraqata taraħ pereżempju qed jagħmel xi diskors u mbagħad iniżel il-karti u tgħid okej ġejja xi waħda ġejja l-bomba. Edward, timmaġina li se jsiru stqarrijiet kien hemm gazzetti li rrappurtaw li jista' jagħmel anke referenza diretta jew indiretta anke għal situazzjoni politika u anke għal-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Jista' jkun iva. Ma noħodix bi kbira, kif qed ngħid, għax kif għal Father Brendan huwa papa tas-sorpriżi. Bil-banda l-oħra, id-diskors tiegħu qatt ma jkun offensiv. Jisfidak imma qatt ma jkun offensiv. Naturalment in-nies jilqgħu skont ma jkun hemm f'qalbhom ukoll. Mhux biss skont dak li jgħidu, imma skont ma hemm f'qalbhom jew skont x'inhu nieqes minn qalbhom ukoll. Mela, magħna fuq il-linja għandna lil Christian Colombo mill-Malta Humanist Society. Nilqak magħna Christian. Ħabib ieħor tagħna u kollega tagħna hawnhekk l-Università ta' Malta. Christian, bħala bniedem lajk u mhux kredenti. Kif tħares hekk lejn il-miġġja tal-Papa? Ġifri nimmaġina li għalik mhuwiex is-suċċessur ta' Kristu, però huwa bniedem anka ta' standard politiku illi għandu messaġġ xjati. Kif tħares lejn din iż-żjara? Fem, l-ewwel nett jiena xorta naraħ bħala dak li huwa suċċessur ta' Kristofolja jiena ma nħiss ruħi parti mill-Knisja fl-aħħar mill-aħħar huwa l-mexxej tal-Knisja. Naħseb għalija mill-point of view tiegħi, number one, jekk il-miġġja tal-Papa ħatejn l-insara f'Malta li jgħixu b'mod iktar awtentiku, għalija tiġà dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Jiġifieri jiena bħala umanist nixtieq li kull bniedem ta' reliġjoni jew le jgħix ħajja iktar awtentika. Jiġifieri bil-messaġġ tal-Papa u bil-preżenza tiegħu nimmaġina li di xi ftit jew wisq ħatejn biex in-nies forsi jirriflettu ftit iktar da' żmien. Ħaġa oħra semmejna Fratelli Tutti kont qed insegwi issa x'kien qed isemmi Father Brendan. Għalija ħafna minn messaġġi ta' dan il-Papa huma umanistiċi fin-natura tagħhom. Alright, forsi ma naqblux f'kollox, ma naqblu f'kollox insomma, mhux il-punt, imma ħafna mill-messaġġi jiġifieri jiena nieħu gost ħafna anke semmejna l-immigrazzjoni pereżempju, li l-bniet li aħna nittrattaw lil kulħadd b'ċertu dinjità hija xi ħaġa umanistika ħafna li aħna bħala soċjazzjoni nimbuttaw ħafna liha. Ġi fl-aħħar mill-aħħar ix-xewqa tagħna hi li kull bniedem fid-dinja jista' jilħaq il-milja tiegħu li jista' jiffjorixxi. Issa skont iċ-ċirkustanzi jekk hux pajjiżu jew le, imma importanti ħafna li noffru daw il-possibiltajiet. Brendan, Father Brendan, meta tisma' dat tip ta' diskors, jiġifieri jara kemm nistgħu nibnu pontijiet iktar mill-li ħitan, jiġifieri. Ħafna. Le bla dubju, jiġifieri anke qed neħgostek nisma' lil Kristin isemmi dik il-kelma l-awtentiċità kombinazzjoni l-bieraħ parti mill-eżerċizzi fuq hekk kont qed nitkellem kemm verament il-fidi tagħna ma tix tkun paraventu.
għal-preġudizzji, għal-bigotterija li forsi jena jkolli ġewwa, imma tittejn propju li l-persuna sħiħa tifjorixxi u tkun autentika, jiġifieri li u naħseb li waħda mill-messaġġi ta' Ġesù, anke jekk tieħdu sempliċement fuq livell uman bħala predikatur, imma dejjem kienet dik dak kien iċ-challenge kontra l-ipokrisija, kontra l-farizejiżmu li propju ġiet coined dik il-kelma propju minn hemmhekk. U nittama kif qalu, din hija waħda ċertament hija tama tal-Knisja f'Malta li tgħinna nerġgħu niskopru l-erru iktar tajbin tagħna biex ngħidu hekk umanita konkreta. Edward, meta tisma dan il-ħliem, jiġifieri dwar l-autentiċità, imma wara 2000 sena ta' formazzjoni ta' lim, preċetti, esperjenzi, l-umanità tibqa' plastika iktar milli autentika, jiġifieri il-qalb tibqa' tal-ġebel iktar milli tal-laħam, għaliex? Forsi aħna narawa hekk għax naraw iktar il-ħażen milli l-ħidma ta' dak li hu tajjeb fid-dinja. Issa jekk dak li hu tajjeb nattribuh x'Alla jew le dik ħaġa oħra, imma hemm ħafna li hu tajjeb fid-dinja. L-umanità hija komplessa, hija umanità midinba wkoll, imma hija umanità li tgħix ħafna grazzi, kultant b'mod li jidher, kultant naħseb jien il-biċċa l-kbira iktar fil-moħbi. Għadni ġej mill-isptar ħadd il-lommi għax kellha appuntament. Hemmhekk tara t-tjubija inkarnata. L-isptar. L-isptar. Kont qiegħed nistenna pparkjat ħażin. Ġi raġel, kont pparkjat ma' ġembu, kont se nressaqlu l-karozza de għalli ħampejjeb sigarettu u ngħidu kelma. U miskin. Enni, kelli daqqa fil-karozza, spiegali xandi namel, eccetera, eccetera. Ew, ħafna tjubija. Il-ġirin bejnietom, mbagħad ukoll, ikun hemm il-gwerer, ikun hemm l-inkwiet, hemm ir-reba, noħolqu sistemi li huma oppressivi għall-aħħar, u mhux m'għandix moħħi bl-Istat Ċina u Russja, għandi f'moħħi wkoll il-kapitaliżmu li huwa oppressiv li jisfrutta lin-nies, imma mbagħad issib ħafna nies. Jien ngħid il-maġġor parti tan-nies li huma nies ta' rieda tajba, jippruvaw jgħixu umanament, jippruvaw jgħixu il-milja ta' xi tfisser li inti tkun bniedem. Kristin, inna nimmaġina li intkom bħala Malta Humanist Society temnu fil-potenzjal u t-tjubija tal-umanità u x'hekk? Ħafna ħafna anzi, u naħseb importanti li nagħmlu ċ-ċirkustanzi kemm jista' jkun faċli fis-soċjetà biex kulħadd joħroġ it-tajjeb tiegħu. Niftakar pereżempju l-filosofija ta' Hannah Arendt li pruva tisu tanalizza il-gwerra, din il-gwerra dinjija, kif sar daqshekk ħażen minn nies li kważi min nafsa taw kienu riġġiel tal-familja qed jagħmlu xogħolhom. U kienet sejħitlu l-banalità tal-ħażen. Ġi naħseb sfortunatament, ħafna affajt ta' ħażen, ħafna bispiċċaw, kważi nagħmlu għam bla ħafna ħsieb. U naħseb jekk aħna bħala soċjetà naħdmu u nirsistu biex kemm jista' jkun noħolqu ambjent fejn ikun faċli li dak li jkun qisu tkun l-ovvja li tagħmel it-tajjeb, naħseb nistgħu nimxu ħafna l-aħjar. Bħalissa qegħdin naraw lill-propju il-Papa illi qed jirkeb il-karozza biex mill-ajruport internazzjonali ta' Malta issa imur għal żjara ta' kortesija lill-President tar-Repubblika fis-sala tal-ambaxxaturi tal-Palas tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Ja, il-karozza hija statement ukoll, lux hekk. Ġifri hawnhekk qegħdin naraw karozza li hija mhux normalment li nassoċjawha mal-karozza tal-Papa. Hawnhekk mhux qed bil-Pope Mobile għaliex it-triq mhix maħsuba biex ikun hemm
il-mases tan-nies, però hija karozzek musers bal-500 ġdida Taljana u xejn. Eżatt, eżatt. Fija. Seb xi ħaġa li dejjem laqtitni f'dan il-papa, jiena niftakar kont mitlub nikneb artiklu dwaru f'gazzetta lokali propju ftit jiem wara l-elezzjoni tiegħu kont semmejtu il-mod setta li baqgħet fuq l-ispallira. Għax laqtitni li dan il-papa dejjem ħassu liberu li mhux għax dejjem sar hekk. Jiġifieri waħda mit-challenges li nagħmel jien flaqat eċetra huwa lin-nies biex ikunu iktar deliberate fil-ħsieb tagħhom. Mhux sempliċement għax dejjem sar jew qisni nittieħed mal-kurrent, unthinking li mingħajr ma naħseb b'ċertu kważi traskuraġni, imma il-papa għalih anke l-għażla ta' karozza fejn jiena jekk nagħmel funeral jew tieċ jew nagħmel tieċ u jibatuli karozza, mhux ħaħabber rasi għax batuli Mercedes jew BMW, jiġifieri għax hekk isir normalment. Dal-papa li jixtieq jagħmel statement li anke karozza Kristu daħal Ġerusalem fuq ħmara, jiġifieri ma daħalx fuq żiemel trionfanti. Il-papa anke sempliċement karozza fil-fatt kien hemm min qisu skandalizza għal da pauperizmu pereżempju, jiġifieri being poor for the sake of being poor jew biex nimpressjona biex nagħti messaġġ. Il-papa jagħmilha ma nistat dinja tlaqa ta' dejjem. Tlaqa ta' dejjem hu mhux hekk. Christian għadek magħna. Iva. Christian, dan il-papa, Papa Franġisku, ta' ħafna minn dawn it-tip ta' azzjonijiet li fihom infushom huma simboli. Jiġifieri pereżempju il-papa laqa sijiex ġol palazz papali tal-Vatikan imma baqa jiex f'Kaza Marta u xek. Kaza Santa Marta. Kaza Santa Marta. It-tip tal-bis li jilbes. Dawn it-tip ta' simboli. Is-soċjetà toħodhom, tirreġistrhom, jew inkella jibqgħu għaddejjin għaliex il-ħajja maġla. Ħanek, jien naħseb li anka bħala, per eżempju, n-nies umanistiċi tal-aqda li nirrepreżenta jiena, ukoll jien nutaw daw l-affarijiet, u anka jien nutaw il-messaġġ tiegħu. Ġifieri għalija l-fatt li l-enfasi huwa ħafna iktar fuq il-bniedem għall-inqas kif naqra jiena sitwazzjoni ħanejtek. Naħseb li dawn huma kollha messaġġi importanti ħafna li fis-soċjetà tal-lum fej forsi jenna fin-nies il-vulnerabbli kultant inwarbuhom jew niffukaw wisq fuq ir-rikkezzi u kif ħan nakkumula r-riżorsi u r-rikkezzi, naħseb dan huwa messaġġ radikali u importanti ħafna. Li naħseb li kulħadd il-Papa ħaġa tajba naħseb li jatfadal ħafna nies li ħajisimgħu x'ħajt, kemm għax jekk jaqblu miegħu kemm għax ma jaqblux miegħu. Ġej naħseb għandu rol importanti ħafna li qed jużah tajjeb ħafna. Se jisimgħu Edward, kemm dawk li jaqblu miegħu, kemm dak li ma jaqblux miegħu, issa rridu ngħidu wkoll illi in-numru ta' nies illi xaru iktar xettiċi jew inkella tilfu r-reliġjon tagħhom żdied ma' kull sena. Ġifieri Malta m'għaddix il-Malta Kattoliċi u ilha ma tkun, dan mhux sanda mhux proċess li beda mis-sittinijiet law. Il-Papa meta allura ikun f'post illi mhux neċessarjament ikun hemm il-kredenti. X'tip ta' messaġġ jasal allura? Dak li ngħidu matul dan il-programm, messaġġ dwar id-dinjità tal-bniedem u d-drittijiet tal-bniedem. Il-Papa jitkellem mod sempliċi ħafna, ma jiddefiss la ħafna teoloġija astratta jew filosofija astratta, jitkellem minn dak li għaddu minnu n-nies. Fid-dawl naturalment tal-Vanġelu li hu ix-xandar u jgħallem dwaru. Imma mingħajr ma jagħtih timbru li dan trid tkun bil-fors mammet u kattoliku biex jolqtok dan il-lingwaġġ, jitkellem ma' kulħadd. Interessanti ħafna illi, per eżempju, l-udjenzi enormi li kellu meta mar fil-Vant Nofsani. Kienu udjenzi kbar, veru li hemm l-insara hemm ukoll, ma naħseb ma kienux biss insara li marru jisimgħu. Mela ejja nidħlu issa daqsxejn iktar fl-ambjent Malti. Taħsbu li din iż-żjara tal-Papa
għanda s-servi ta' ispirazzjoni ġdida, mbuttatura ġdida lejn il-Knisja f'Malta, illi donnu ma nafxina, ma il-grinta tagħha fil-ħajja pubblika ma diċ li kienet. Jiena naħseb u xi ħaġa pożittiva li anka qegħdin qiegħda toħroġ anka f'din id-diskussjoni anka bl-interventi ta' Kristjan. Hija proprju li naħseb dan huwa l-Papa li dejjem jitkellem iktar dwar il-pontijiet milli dwar il-ħitan. Jekk jgħin biex anka id-diskors tagħna anka meta ma naqblux fuq affarijiet jinnafta ta' reliġjon, eċetera. Imma jekk id-diskors ikun iktar li jiena nisma' lill-ieħor, il-Papa dan huwa l-Papa li jitkellem dwar l-akkumpanjament u l-laqgħa, l-inkontru. Li jiena nitkellem mal-ieħor u nisma' ġenwinament x'għandu, x'għandu xi jgħid. Għax hija xi ħaġa li tarrikkixxi l-umanità tiegħi. Naħseb diġà dik hija xi ħaġa pożittiva. Ovvjament aħna iwa jiena nitkellem bħala wieħed minn ta' ġew issa nixtieq li lil dawk li huma ansari u lil dawk li forsi dbiegħdu xi nara mill-Knisja forsi għaddew minn kriżijiet, forsi ra anke l-iskandli fih dan il-Knisja stess bgħidhom mill-qalba tal-Knisja forsi jiġu naqra iktar lura, forsi jagħtu second chance lill-Knisja. Imma naħseb jekk anke fuq livell ta' soċjetà jgħinna ninfatmu ftit jew infiqu ftit mill-polarizzazzjoni li inti tara fejn jiena jekk ma naqbilx miegħek fuq xi ħaġa rrid niddemonizza żak u l-messaġġ tiegħek irrid inkissru kompletament mingħajr ma nara ġenwinament x'għandek tgħid. Allura naħseb li dik ukoll tkun avvanz, ċertament nixtieq nara iwa bla dubju nixtieq nara hawn minn ġdid. Fil-Knisja f'Malta. Bla dubju. Imma mbagħad jekk anke aħna li jenna bħala Maltin iktar b'mod ġenerali li anka forsi min ma jemminx per se imma xorta jisu għanna dik il-patina ta' dik il-oxra ta' religjożità jew inkella oxra ta' kultura nisranija, oxra ta' kważi folklor biex ngħidu hekk. Għax dan meta inti tgħix f'pajjiż li huwa predominantament kattoliku, allura ovvjament anke jekk inti tara il-protokoll l-Arċisqof ta' Malta huwa ferm iktar il-fuq milli pereżempju l-Arċisqof ta' Washington fl-Amerika, ġifieri għandek differenza kbira. Allura naħseb li minħabba li aħna ngħixu f'pajjiż anke bl-istorja tagħna, ovvjament u allura l-istorja tagħna l-reliġjoni hija minsuġa ħaġa waħda magħha kważi. Imma allura nittama li anke jgħinna biex bħala bnedmin Maltin issa li lin mill-fidi jew le, imma ikun hemm iktar anke ftuħ biex nisimgħu lil xulxin b'rispett u b'tolleranza, b'aċċettazzjoni, b'serenità. Kristjan, forsi kumment ta' konklużjoni minnaħa tiegħek x'tistenna minn din iż-żjara tal-Papa f'Malta, kemm mill-Papa nnifsu u kemm minn mod ta' kif il-poplu se jilqa' jew ma jilqax l-istedini tiegħu il-messaġġi tiegħu. Ara, naħseb anka biex inkompli ma' l-mistoqsija ta' qabel, naħseb il-Knisja f'Malta għaddejja minn żmien ta' ċertu tiġdid li għalkemm forsi m'għaddix qed tonqos milli tkun ir-reliġjon tal-massa, naħseb li qed mur dejjem iktar bil-mod il-mod li x'verament għandu jkun ir-rol tagħha. U pereżempju nieħu gost jiena li l-Knisja titkellem fuq affarijiet bħal ġustizzja fis-soċjetà, għadu kif ħareġ dak ir-rapport sabiħ ħafna minn għalija jismu Jaħad, li għalija kien brillanti li qabad temi vera rikurrenti li naħseb għandu jġal mhux biss lill-insar imma lill-Maltin kollha naħsbu fuq imwiet u inġustizzji kbar li saru u kif daw għadhom isiru mhux biss fl-imwiet imma anke f'inġustizzji ta' kuljum. Ġifieri jisu nixtieq nerġa' nagħlaq minn fejn bdejt jiena li inkomplu nimxu kemm għal-Knisja, maġviri jina għet nitkellem ukoll bħala soċjetà. Lejn iktar autentiċità u lejn iktar rispett lejn minnu l-iktar vulnerabbli fostna. Għax naħseb hemmhekk tidher is-saħħa tas-soċjetà, mhux kemm kapaċi nigglorifikaw il-miljunarji u s-sinjuri li jużaw il-pajjiż tagħna, imma kemm kulħadd jiġi trattat l-istess. Qed tirriferi wkoll għall-messaġġ politiku inti wkoll tal-Papa? Bla dubju. Fil-fatt bħalissa qegħdin naraw li l-karozzi tal-enturax tal-Papa uħud minnhom il-President żgur li wasal il-Furjana fil-waqt li l-Papa għadu għaddej minnaħa tal-raħal ġdejt fejn hemm il-ġnien ta' Ċiniżi. Ekku.
Ekku, dawn huma filmati live minn Santa Lucia fil-fatt, minn Santa Lucia, però jidher ukoll illi tħejjiet fil-palazz tal-President fil-Belt Valletta ukoll huma fl-aqwa tiegħu, fl-aqwa tagħhom. Nirringrazzjak Christian, nirringrazzjak li kont magħna dal-għodu. Edward, il-żjara tal-Papa ukoll qiegħda taħbad fi żmien tar-Randan. U donnu ma nafx jiena man-nies li ltqajt kulħadd jgħid li disse naqs isu ġirandan, jiġifieri ħadd ma tkellem f'Randan, jiġifieri hemm mħabba l-elezzjoni ġenerali minħabba l-gwerra. Allura dan ifisser ukoll il-ħajja laqqas għadha tagħna għadha maqsuma skont il-kalendarju ekklesjastiku kif konna mdorjin bih? Le, Malta saret pajjiż pluralista. Hemm ħafna kurrenti qawwijin sekulari u kummerċjali, u daw għandhom ir-ritmi tagħhom. Ir-ritmu biex ngħidlek reliġjuż jibqa' dej u jkun hemm ħafna nies li jgħixu bis-saħħa tiegħu. Imma hemm oħrajn ukoll. Allura veru li fit-toroq qegħdin jitfaċċaw is-slalep u xi vari żgħar, eċetera. U naturalment meta tibda l-ġimgħa mqazza dan jiżdied u jkun hemm il-purċissjonijiet aktarx. Imma ma nistgħux ngħidu iżjed illi ċ-ċiklu liturġiku tal-Knisja huwa dak li jmexxi ċ-ċiklu tal-ħajja ta' kuljum f'pajjiżna. Biżejjed niftakru kem festi li huma ħanuża kelma forsi naqra goffa imma naħseb hija tajba pagani niċċelebrawhom u niċċelebrawhom bil-kbir. Minn hawnu 10 snin ilu bdejna niċċelebraw St. Patrick's Day li mhix festa reliġjuża biex kulħadd imur jisker San Ġirin. Ħasbek dejn Brendin li il-festa ta' St. Patrick tista' tkun iktar ċelebrata mill-festa ta' San Pawl? Jikkonċernawni dawn l-affarijiet, jinkwetawni fis-sens għax jiena nieħu gost nara nies jiċċelebraw li ma ħajnaqsu li xejn lili. Imma meta inti jkollok taħt il-kappa allura bħal festa ta' St. Patrick jew inkella anke Halloween pereżempju, issa jiena m'inixxi wieħed u l-Valentine's Day ukoll eżatt li jibdew jitilgħu, aħna niftakar anke 10-15-il sena ilu tajjek mhux iktar għax naħseb anke meta kont is-seminarju, ġifina dis-sena nagħlaq 18-il sena assis, irvi qed ngħidu s-seminarju 20 sena ilu. Aħna konna ngħidu jekk minn għada jieqfu l-festi, il-festi tagħna, jiġifieri festa ta' Santa Maria l-Mosta, l-festa ta' San Giuseppe l-Imsida. Imma il-poplu xorta ħaj fit-tex totem tiegħu, irviri jagħmilek raffigurazzjoni tal-Mosta bħala mara, jew jagħmilek raffigurazzjoni tal-Imsida bħala mara, isem il-Mosta u l-Imsida x'inha mill-Mosta u naħdem l-Imsida. Irviri il-poplu xorta ħaj fit-tex żvok ta' ċelebrazzjoni. Donnhom kif għamlu l-lut meta ma rawx il-Mosse għax tella fuq il-muntanja u allura għamlu l-oġol tad-deb. Jiġifieri jsul l-umanità ma tinbidel qatt l-istorja tal-bniedem miktuba, Edward. Le mhijiex. L-istorja tal-bniedem jiktibha l-bniedem. Aħna li nemmnu falla ngħidu li l-istorja tal-bniedem jiktibha l-bniedem bl-għajnuna tal-grazzja talla. Imma l-istorja tal-bniedem mhix miktuba, m'hemmx destin ċar. Hemm l-għażliet tagħna ta' kuljum u mbagħad l-għażliet il-kbar ukoll. Sfortunatament hemm ukoll ċikli patterns ta' imġiba, ta' drawiet, eċetera, li jaqbduna fihom. Ritmi li jaqbduna kultant għal-ġid, kultant għad-deni tagħna. Semmejna lil San Pawl u ma jistax jonqos illi kull papa li ġi fostna mar fil-grotta ta' San Pawl. Għaliex fader Brendin, tinħass din il-ġibda l-eruq. Ġifieri finalment qegħdin nitkellmu dwar il-papa li ħaj indirizza dak li qed jiġri madwarna. Imma dik il-ġibda lejn l-oriġini xorta tibqem. Ġifieri skont it-tradizzjoni il-grotta ta' San Pawl tindika il-post fejn inżamm San Pawl tul iż-żmien li għamel fost fi triqtu lejn Ruma wara n-nawfraġju. Għaliex?
Jena naħseb li għal dan il-Papa b'mod speċjali, issa għal grazzja tal-Alla jena nemmen ta' dan il-Papa u it-tnejn ta' qablu wkoll, anka meta ġew hemmhekk dejjem marru kif qed tgħid inti għax hija biex ngħidulek l-eruq tal-fidi f'Malta. Jiġifieri inti aħna waħda mill-affarijiet li tiddefinina lilna bħala knisja hija għax ġie San Pawl. Imma allura meta jmorru l-papijiet u dan il-Papa mela ħafna espliċita għax hu qed jiġi fuq il-passi tal-evanġelizzatur il-kbir. Jiġifieri Pawlu mhux sempliċi, Pawlu mhux importanti għax Pawlu ta' Malta, minkejja li aħna naħsbu li aħna ż-żokra tad-dinja. Imma Pawlu kien dak li verament imbagħad minħabba li kien l-apostlu tal-ġnus, jiġifieri fejn Pietru sħabu kellhom il-missjoni lejn il-poplu Ludi ta' żmienhom. Pawlu kien dak li mbagħad fetaħ il-Knisja u qal li ma biex ngħidu hekk titkellem lingwa internazzjonali, għax hu kien anke konverżint mal-kultura Griega u Rumana iktar minn l-oħrajn. Allura il-Papa bil-forż mbagħad minħabba li l-Papa fl-aħħar mill-aħħar flimkien mal-messaġġ tiegħu ta' umanità globali. Imma l-Papa fl-aħħar mill-aħħar il-Vanġelu jrid ixandar, jiġifieri dik hija l-qofol tiegħu u ħabba l-Vanġelu, ħabba l-imħabba lejn il-Vanġelu mbagħad jitkellem dwar id-dinjità tal-bniedem ħaġa tmur mal-oħra. Allura l-Papa jidentifika ħafna ma' din mal-persuna ta' Pawlu u stess qal li ħajjiġi proprju biex anke iżur lilu iżur l-eru anke ta' din il-Knisja tagħna. Jiġifieri naħseb li allura inti iktar kmieni Mario semmejt xi ħaġa xed wara 2000 sena. Veru, 2000 sena ta' fidi, imma l-bniedem huwa dejjem ġdid, jiena frott tal-ġenerazzjoni tiegħi. Irvi jiena m'inhiex frott ukoll ta' 2000 sena ta' fidi ukoll ta', imma ovvjament jiena l-istragils tiegħi jrid qisu bħal meta jkollok it-tfal, irridu jagħmlu l-iżbalji tagħhom mhux għal xil-ġenituri tagħhom talmu jimxu allura it-tfal awtomatikament ħa jitwildu jafu jimxu. Aħna wkoll allura kull darba jrid ikolna dawn l-istragils. Meta l-Papa jattakka l-klerikalizmu, f'kull ġenerazzjoni issa ma jfissirx li meta jispiċċa dan il-Papa. Allura mbagħad warajh il-problema tal-klerikalizmu spiċċat mill-Knisja, għax is-saċerdoti ta' għada ħajkollhom jiġġieldu mal-klerikalizmu fi żmienhom. Il-Knisja ta' għada ħajkollha tiġġieled ma' spirtu ta' dominanza fi żmiena partikolari. Nitgħallmu l-lezzjonijiet tal-ġenerazzjoni ta' qabilna, imma fl-istess ħin irridu wkoll li konna sfortunatament ta' ngħidha, imma jiġifieri mhux sens ta' tajjeb li jiġru, imma ħajkollna wkoll il-waqgħat tagħna għax aħna nibqgħu ġenerazzjoni ġdida kull darba u l-bniedem jibqa' bniedem. Palissa din istennew il-midġja tal-wasla tal-dusija tiegħu Papa Franġisku fil-palazz tal-President fejn hemm ukoll folla numeruża tistennieh fi Piazza San Giorgio fil-waqt li hemm numru ta' bnadar Maltin u Vatikani jixxejru fuq irjus in-nies. Edward, barra zjara tal-Papa fil-Grotta ta' San Pawl hemm ukoll zjara tal-Papa fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex. Ma taħsibx li matul iż-żmien il-kult Marjan ingħata wis importanza fil-Knisja li forsi dajjef li tkun Knisja tassew kristoċentrika? Skont. Aħna nitkellmu fuq żewġ tipi sewwa taġbijat. Għandek l-ikona, għandek naslek biex inti taraf lill-Alla, daħlek fil-misteru ta' Alla. L-idolu iċaj parlek il-ħarsa, għax inti tiffoka biss fuq dak li hemm quddiemek, ma tarax lil-in minnu. Issa, naħseb hemm xi tendenzi li kultant l-Marija namluha speċi ta' idolu. Per eżempju, jiġifieri il-ġimgħa d-dieħla hija l-festa komunement magħrufa bħala il-ġimgħa tad-duluri ta' Madonna il-Marija Addolorata taħt is-salib li fid-devozzjoni popolari kważi kważi iktar b'saħħitha mill-ġimgħa l-kbira u mill-lajt innifsu. Jiġifieri jisu impressjoni żlugati għandna fil-mentalità tagħna u l-Knisja naħseb li hija ħati għata l-iżlogazzjoni. Nieħu kemm il-kummenti ta' Edward u kemm ta' Father Brent. Nibda jien? Ma naqbilx miegħek, Mario. Huma tlet festi b'nota differenti ħafna. Fid-duluri
in-nies li huma l-iktar imweġġajn imorru wara Marija fil-purċissjoni tad-Duluri biex għax b'xi mod iħossu li il-Madonna qiegħda taqsam ukoll it-tbatija tagħhom. Allura ma niskantax li jkun hemm dawk l-eluf kbar jimxu wara l-vara u li jagħmlu l-wediet, eċetera. Ma l-kbira ħarsitna tiffoka iċċuha Kristu. Imma jkun hemm konkija biss il-purċissjonijiet bin l-eluf ta' nies li jilbsu u b'xi mod permezz tal-purċissjoni jgħaddu lill-poplu l-istorja tas-salvazzjoni. Mbagħad għandek il-ferħ ikun hemm dawk iż-żgħażagħ li jiġru biha, jiġifieri hemm noti differenti. Ma ninkwetax li jkun ħafna eluf kbar ta' nies wara l-vara tad-duluri għaliex dik titlob dik il-festa hemmhekk mhux qed nara idolu, imma proprju xi ħaġa ikona li tgħinna naraw narfu li Alla wkoll permezz ta' Marija jaqsam magħna t-tbatija u d-dwejja tagħna. Fader Brendan, il-Papa f'tapinu għawdex. Ekku, aħna il-mod partikolari kif ngħixu l-fidi nisranija f'Malta huwa partikolari għalina, jiġifieri inkompli nibni naqra ma' dak li qal il-professur li inti għandek dan ħanejlek tista' tkun f'belt bħal Ruma ta' jekk ma tidħolx fil-Knisja ma tindunax li hemm il-ġimgħa l-kbira. Aħna minħabba forsi għax iktar Mediterranji iktar lejn in-nofsinhar tad-dinja, allura anke l-mod esterjuri kif inżejnu l-faċċati tagħna. Jiena niftakar meta konna għadna Mario nimmilitaw fil-flazzjoni Kattolika taż-żgħażagħ. U kenna delegazzjoni darba mill-Belġju konna tellajnihom fuq il-kopla tal-Mosta, kienet il-ġimgħa ta' wara lejt il-kbir u dawn jaraw slaleb fuq il-faċċati. Allura ma dawk kollha knejjes jew dak kollha bini tal-Knisja jednilhom li dawk djar privati, pereżempju, jew inkella tara l-bnadar tal-Papa fuq il-bjut u jgħidulek imma dawk kollha ambaxxati tal-Vatikan. Jiġifieri aħna l-mod kif nesprimu r-reliġjon tagħna huwa wkoll permezz ta' reliġjożità. Issa jiena tinkwetani r-reliġjożità li tkun mifruda mill-fidi. Imma li inti jkollok espressjoni esterjuri, u għalhekk anke din l-identità Marjana, x'inha ma rridx isni naħrablek mill-mistoqsija, l-identità Marjana wkoll ta' kif aħna inħadnu ngħixu l-fidi tagħna, naħseb li hija xi ħaġa pożittiva. Jiena mhux ħanoqgħod isni niddefendi lil Marija fis-sens għax San Luigi de Montfort kien jgħid San Luigi Marija de Montfort kien jgħid tinkwetax li ħadħob lil Marija esaġerata xi iktar milli kien iħobba Ġesu minn x'ħadtobba inti. Imma fl-istess ħin allura aħna din anka l-Papa Franġisku nafu kemm iħobba l-Madonna anke b'mod esterjuri ta' jara statwa jmurebusa. Jiġifieri b'mod estern, imma mhux hekk biss, imma li għandek hom hemm dak l-ispirtu ta' hom, jiġifieri meta aħna nitkellmu dwar il-Knisja bħala familja. U familja awtomatikament ħadd inġabar ukoll malhom li mhijiex kompetizzjoni mal-missier għax huma għandhom ir-ruoli differenti tagħhom u naħseb meta l-Papa għada. Ċoja l-lejla ikollu dik it-tappa partikolari f'Għawdex friġlejn il-Madonna tabinu, naħseb li ħadd tkun xi ħaġa aspett ieħor sabiħ ta' din iż-żjara tiegħu. Fil-fatt bħalissa il-Papa illi ħalla l-karozza Fiat 500 u rikep il-Pope Mobile u jinsab fl-inħawi tal-Furjana fit-triqtu lejn Bibilbelt u xek, etnara sewa, fit-triqtu lejn Bibilbelt biex mbagħad jaqbad strata Repubblika li twaslu għal-palazz. Fil-fatt bħalissa għaddej mill-ġnien il-maruf bħala tal-biskuttin hemmhekk fejn hemm il-monument ta' Kristu Re illi ifakkar il-Kungress Eukaristiku tal-1913, ekku għaddej il-Papa anka bin-nies miġmuwajn fuq in-naħat ta' triq u bħalissa qiegħed jaqbad il-triqtu lejn Puterjal biex minn hemmhekk jidħol mill-Bibilbelt. Bibilbelt. Edward, jew Fader Brendan, fil-programm uffiċjali għaw miktub, il-forsi ħafna nies ma jafux għall-attenzjoni
ta' dawk li qed jismawna, illi għada l-ħadd qabel filgħodu, filgħodu kmieni, għandu laqgħa privata mal-membri tal-Kumpanija ta' Ġesù fin-Nunzjatura Apostolika fir-Rabat. Min hija l-Kumpanija ta' Ġesù? Mhux kulħadd kumpan ta' Ġesù? Aħna nafhom bħala l-Ġiżwiti, ma l-isem uffiċjali tal-Ġiżwiti hija l-Kumpanija ta' Ġesù, the Society of Jesus. U dana għaliex huwa Papa Ġiżwita u xek. Ekku, u f'kull żjara uffiċjali li jagħmel il-Papa jiltaqa' mal-komunità tal-Ġiżwiti tal-pajjiż ikkonċernat. Papa Ġiżwita b'karizma Franġiskana. Li interessanti għax tisemmi di tal-Kumpanija ta' Ġesù dik hemm ċajt antika, għax tradizzjonalment il-Ġiżwiti u l-Franġiskani kellhom dik innaqra mhux rivalità ta' inkejja bejniethom. U jgħidu kien hemm ċajta li darba kien hemm Ġiżwita u Franġiskan li qegħdin jinkul xulxin insertaw f'dar tal-irtir flim kienet jagħmlu rtir u qabdu naqa' ma' xulxin. U il-Ġiżwita lill-Franġiskan għallu dik id-daqna inti għallu Kapuċċin għallu dik id-daqna għallu jiddik tfakkarni f'Ġuda għallu jekk Ġuda kellux daqna ma nafux imma li kien fil-Kumpanija ta' Ġesù nafu żgur. Ġifieri din id-daqra kejja teżisti. Tajba. Imma sabiħ dadu għall-Papa tal-Pontijiet, ġifieri kif qed tgħid inti huwa Papa Ġiżwita ma b'karizma Franġiskana. Nistqar xi ħaġa fuq din il-laqgħa li ħajamel mal-Ġiżwiti għall-bidu. Urtatni, ħanejtek, urtatni għal-sekonda ta' għax tibda tgħid, imma per eżempju meta ġie Benedittu ma għax jiltaqa' magħna mal-assistent djoċesani biss għax hu djoċesani, jiġifieri għalfejn il-Papa. Imma mbagħad taf kif irraġunajt, qed kieku jiena nkun Papa, li qatt ma nkun, imma insomma, kieku jiena nkun Papa u niġi Malta. Kieku jiena nkun Papa u niġi Malta. Ma niltaqax maħuti, ma jkollix laqgħa privata magħhom. Naħseb din imbagħad hawnhekk irridu nifhmu anke l-karizma tal-familji reliġjużi partikolari. Hawnhekk laqgħa nitkellmu dwar il-Ġiżwiti, Edward, irridu wkoll infakru is-sem tagħhom brisq l-università sa mill-bidu ta' twaqqif tagħha fl-1592 sallu fejn il-kappella u l-servizzi liturġiċi huma mogħtijin mill-Ġiżwiti u xek. Saftit sninilu kien hawn preżenza qawwija ta' Ġiżwiti fost il-letturi wkoll. Disċiplini soċjali bħal soċjoloġija, bħal psikoloġija, kienu l-Ġiżwiti li kienu pjunieri, mhux biss teoloġija u filosofija. L-aħħar messaġġ tagħkom forsi għal dawk li qegħdin jisimgħuna li għada forsi se jkunu l-lejla jkunu qed jaraw il-Papa fuq it-televiżjoni. Dan mhux biss spettaklu televiziv, dan imulli li dan jitkellem mal-qalb. Xini l-parir tagħkom f'daw l-aħħar ħinijiet tal-programm agora llum? Jiena nixtieq nagħmel appell. Ejja lil Papa intuħ il-benefiċċju tad-dubju u l-attenzjoni li aħna nagħtu li għandna issa nitkellem ta' Malti fejn konxu ħafna mill-polarizzazzjoni li aħna għandna. Ejja ntuħ imqar l-attenzjoni u l-benefiċċju tad-dubju li aħna nagħtu lill-leaders tal-partit li nissimpatizzaw magħhom. Meta aħna l-leader ta' partit li inti tissimpatizza miegħu, awtomatikament l-istint ħajkun sewwa qed jgħid, sewwa qed jgħid l-oħrajn għandhom żball. Imma naħseb aħna fejn jidħol il-messaġġi forsi naqra pungenti, naqra inkejjużi, naqra sfidanti lill-Papa ħajamlilna f'dawn il-jiem. Fejn inti tgħid imma fuq il-migrazzjoni pereżempju, jew inkella fuq l-ambjent, jew inkella fuq il-ġustizzja soċjali, fuq l-integrità pubblika u politika. Ejjew ma neħduħx mill-ewwel, da attak fuqna, da qed joħod li xi ħaġa minn tiegħi. Imma ngħidu għalfejn qed jgħidha dan huwa bniedem super partes, jiġifieri dan huwa bniedem jekk hawn bniedem oġġettiv fid-dinja u oġġettiv, dan huwa bniedem li kellem iż-Zelinski u mar l-ambaxxata Russa biex ikellem il-Putin bit-telefon għax imbagħad tħarġet li għalhekk mar hemmhekk ukoll. Irfidan dan jekk hemm bniedem super partes huwa hu. Ejjew nisimgħuh u nippruvaw nagħtuh il-benefiċċju tad-dubju qed jgħid li xi ħaġa, forsi li ddarrasni awtomatikament, imma ħantih il-benefiċċju ta' dubju nifhem xi jrid jgħid biha. Prof. Edward Warrington? L-istess messaġġ bħal Father Brendan. L-innies jisimgħu u jaħsbu fuq dak illi jgħid u jiftħu qalbhom għal dak illi jgħid. Nittamaw li l-pariri tagħkom jaqgħu fuq widnejn miftuħin. Nirringrazzja l-tekniċi tal-programm tal-lum illi kellhom biċċa xogħol ibsa u mhux tas-soltu għaliex il-programm kien qed ukoll jinkwadra
il-filmati u l-kommentarju tal-midġija tal-Papa diretta f'Malta b'mod live, b'mod dirett illi rnexxinna nwaslu ilkom dal-għodu permezz ta' Campus FM. Din hija paġna ġdida għal dana l-istazzjon żgħir imma bqal kbira. Nirringrazzja lil Jordi Debono u Redent Abdilla bħala tekniċi lid-Dipartiment tal-Public Policy illi jipproduċi dal-programmi u nagħmel appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa. Sa dakinhar jiena Mario Bufassallo nixtieq ilkom is-saħħa u s-slim. Għadkom kemm segwejtu Agora, il-programm li miegħek jiskopri l-verità. Mexxa din id-diskussjoni fl-istudio Dr. Mario Thomas Vassallo. Bi-produzzjoni ta' Campus FM u Dipartiment tal-Politika Pubblika fiħdan l-Università ta' Malta. L-appuntament tagħna huwa s-sibt li ġej bejn 9 u l-11 ta' filgħodu.